Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal del podcast tal-lum, nibda billi nsemmi l-sponsors tagħna pas-soltu, Ixmun Caterers li joġbu iġibinna il-muffins pas-soltu, l-302 Motors li sibuhom Victory Street għal aqwa karozzi, u klassiċi ġifier moderni u klassiċi, il-patrickprince.com għal diversi printers, filaments u aċċessorji għal printers tagħkom kif ukoll xi merchandise bħal brieret, keychains, flokkiet u affarijiet oħra. U l-Floor and Wall Solution tistgħu tikkuntattjawhom fuq Facebook u tkellmu lil Livajlo hemmhekk. Jiena qabbat il-Livajlo biex iwaħħel il-madum u vera xogħol sew. Mela. Mirko. Li għavidi. Ejja. Ejja l-ewwel wieħed. Kien fek Għarbet li jena. kont fek lissi. Rajġmi. Warajt il-muffins ukoll. Xinti għajdli? Ma li sistaw saqsuni li tridu insomma. Tlaqna. Mela, il-podcast tal-lum, flimkien għandi fassoltu l-ki tal-lum u l-Kevin Falson, l-oħ nitkellmu fuq l-Astral Projection. Mela, kif? Tibda? Mela, passoltu naħseb jena drajtuni, issa jekk tajdu li nitkellem fuq l-astral, jena dejjem nżid ħafna affarijiet. Sewwa, inħobb nagħti dik l-istampa mhux kollha kompleta għaliex għandna ħin limitat u f'ħin limitat ma nafx kemm nistgħu nagħmluha kompleta din l-istampa, però nagħtu kemm nistgħu. Jekk nagħmlu satej u nofs ma nafx. Għajtu mija jgħajdu li isma jgħafem, tletzi għad nibqaw sejrin, għajdu li kem tridu jgħafi, nimparlaw. Pero dan huwa suġġett bħall-oħrajn l-estensjoni tiegħu hija tista' tgħid blaqis. Meta nitkellmu fuq l-astral, qed nitkellmu fuq ir-renju. Aħna nafu ir-renju fiżiku daqsix fih. Aħseb wara ir-renju astrali. Però biex nibdew minn punt fejn forsi jista' jifhimha kulħadd min qed jarana min qed isegwi dal-podcast. Jiena ma nistax naqbad ktieb, naqbad kapitlu minnu naqrahulek u ngħidlek isma' fimtu tgħidli le. Ovvjament. Mela nitilqu mill-prinċipju. Ħalli naraw daqsxejn kif aħna fl-evoluzzjoni tagħna nistgħu naslu biex nifhmu kemm lilna nfusna. Sewwa bħala pro-kreaturi u ko-kreaturi fl-infinità. Sewwa, aħna minn xiex aħna magħmulin u lej xiex sejnu u fiex nistgħu nittepjaw bħala forsi hemm min din il-kelma li se nuża se jara daqsxejn kontroversjali għallat futuristiċi aħna. Sewwa, gods in the making għal xiex. L-evoluzzjoni l-hemmhekk itmexxik. Sewwa, aħna dejjem nipperfezzjonaw lilna nfusna, però ejja nibdew mill-ewwel kunċett miż-żerrija. Iż-żerrija, mela għandek kopja illi dawn ħolqu l-intenzjoni li ħabba tagħhom illi jagħmlu tarbija, sewwa. Issa din it-tarbija sinti hawn ħafna min jaħseb illi it-tarbija l-om u l-missier jagħmlu l-ġisem biss. Imma dina huwa żbaljat dejjem skont il-fema tiegħi, sewwa. Il-bniedem la huwa Alla futurist la huwa God in the making ser jagħti kemm il-ġisem u anki il-ħajja litteralment. Sewwa
inti meta ir-raġel jipproduċi l-isperma. L-isperma hija ħajja. Mela inti għandek spark ta' ħajja minn tiegħek stess. Sewa illi ħareġ minn ġofik u l-istess il-mara. Meta il-bajda u l-isperma jiġu flimkien, inti il-mara u r-raġel l-om u l-missier taw ħajja, ġifiri ħolqu ġisem bil-ħajja b'kollox. Mela dak l-ewwel kunċett primarju li għandna nifmu. Ġifiri min jgħidlek isma' ir-ruħ ma jeżistix, l-ispirtu ma jeżistix. Huwa veru assolutament xejn. Mingħajr ruħ ma jgħix xejn, anki din id-dinja. Din id-dinja għandha ruħ u għandha spirtu. U nixtieq illi f'din il-podcast niftħu wkoll mhux biss fuq l-astral imma fuq dimensjonijiet oħra. Sewa, ħalli dak li jkun intuħ perspettiva kemm xejn 360. Sewa? Mela, intilqu minn dak il-prinċipju li aħna kapaċi nagħtu l-ħajja wkoll. Meta tajt il-ħajja mhux bħal meta ktibt ktieb u tgħid tajtu l-ħajja. Dik hija ħaġa oħra, dak huwa kunċett ieħor. Meta tagħti l-ħajja litteralment hija tagħti l-ħajja inti. Meta spark minn ġofik stess, framment minnek stess, tajtu lil ħaddieħor. Mela f'dak l-aspett aħna Alla. Fil-Bibja kemm miktub. Però Ġesu meta prova jgħaddi dan il-messaġġ lin-nies ta' dak iż-żmien illi kienu ignoranti kif għadek issib nies ignoranti llum, dan qabdu jissuttaw il-ġebel u kellu jaħrab meta dan qallhom isma'. Intkom ko-kreaturi fl-infinità. Għalu li x'inti tgħid? Kif qed tazzarda tgħid dawn il-kliem? Mhux Alla joħloq, Alla biss joħloq min taħseb li int. Illi tajt aħna nies maħna xejn, aħna kapaċi noħolqu il-ħajja. Aħna maħna xejn. Għandek nies illum ngħidulek aħna maħna xejn. Sewwa, aħna soġġetti għal dan l-Alla illi qiegħed hemm fuq. Sewwa, dan mhu veru xejn. Jiena fil-filosofija tiegħi ma nemminx illi hemm Alla hemm fuq. Ma nemminx b'dawn l-affarijiet. Jiena illi nħoss illi aħna il-koll flimkien kollox mill-iżjed ħaġa disgustanti sal-iżjed ħaġa suprema infinita li teżisti fl-eżistenza. Sewwa, dak b'mod kollettiv dak u Alla. Dak li jidher, dak li ma jidirx u oltre. Sewwa, meta taqbad kollox f'daqqa dak u Alla. La ta' kaxar kmandamenti li tissegwihom inti kull m'għandek regola waħda. Id-deċiżjoni li se tieħu f'ħajtek. Issa din id-deċiżjoni jekk inti ħlejta fix-xejn, mela inti l-evoluzzjoni tiegħek qed tarmija fi ftit kliem, mela ħaddum iżjed biex tigradwa inti minn livell minn aspett ta' konxu minn livell għal ieħor, ħaddum ħafna biex tigradwa, mela jekk din tista' tuħadha mill-istess kunċett akademiku jew skolastiku. Jekk persuna se tkun moħħajem bl-intenzjoni li tilħaq fejn għandha tilħaq, ser tasal. Però dak li moħħu biex jimbex, biex jittanta, biex jaħrab mill-iskola, daka ħajoqgħod repeater il-ħin kollu da. Sewwa, mhix ser jasal, da ħajibqa' mwaħħal hemm. U l-ieħor se jħares lura, se jipprova jikkomunika xi ħaġa miegħu da ta' ignorant li hu li ħin kollu jimbex u joqgħod repeater ma jafx laqtu u ma nafx bliema aspett konxu intelligenza se jaħlu li trid qed ikellmu u jibda jitħaq bih. Mentri dan b'mod paċifiku jħares lih, jikkompatih u jgħid ħanħallih. Ħajjagħmel fattih issa dan xi darba jrid jasal fejn se nasal jiena wkoll. Sewwa. Mela, aħna bħala jien għandi din it-teorija wkoll interessanti ħafna. Kont batfuqa fl-2013 biex żviluppajta nista' ngħidlek illi anke li tatni hard time. Però hija interessanti meta inti tibda tidħol fl-evoluzzjoni tal-bniedem stess, tibda tgħid aħna x'qegħdin nagħmlu hawn. X'inhi l-intenzjoni tal-ħajja? Jekk nidħlu fl-aspett reliġjuż jgħidulek aħna nitwildu mmutu daqshekk. Jekk tmur fej knisja kif darba miltiena, darba minnhom kont qiegħed wara funeral fil-quddiesa kont
U bat konversazzjoni ma' żewġ persuni u qed nistaqsijilhom. Qedtilhom taħsbu x'taħsbu meta mmutu x'jiġri. Wieħed qalli mhux jispiċċa kollox. Qalli x'jidu jiġri. Qalli nsiru trap u jispiċċa kollox. Xeklu ġifieri inti taħseb illi din il-ħajja daqshekk tfisser aħna niġu nbagħtu din it-tbatija kollha. It-tagħlim li nitalmu, li naħżnu jinnaf l-affarijiet li krejna l-memori tagħna jispiċċaw kollox jisfaxxa fix-xejn. Eklu ġifieri din l-eżistenza enormi infinita li aħna nsejħula Alla sem tasal. Aħna għalhekk qegħdin biex ngħixu din l-irwol ta' darba ninataw fuq l-stage, fuq il-palk tad-dinja din l-opportunità ta' darba. U daqshekk u qisu qatt ma eżistejna aħna. Għax kif tar eżempju jiena f'kollok xi kantanti li għamel hit fi żmienu u jmut da. U jekk f'ħajtu bih jiena f'40 miljun kopja, kif appena jmut eżatt, bum da jbieħ id-doppju. Jgħaddu xahrejn tliet xhur u qisu qatt ma eżista dal-bniedem, hekk aħna allura. Jiena din nitħaq bija meta nismaħha. Allura, meta persuna jibda jibbaża b'mod filosofiku u josserva aħna minn aħna u minn fejn ġejjin u għal xiex qegħdinaw u b'din il-ħajja x'inhi l-intenzjoni jew inkella x'nistgħu nagħmlu biha, aħna kapaċi naslu ħafna iżjed qabel milli qed nistennew. Sewwa jekk għal-mod tal-kelma jiena qed noqgħod nistenna l-bajtra ta' ħalqi u din il-bajtra misa ta' qatt. Mela se nqatta iżjed ħinek. Meta nista' naqbada u noħodha din il-bajtra jew x'jgħidula bajtra. Mela jiena naqbad u noħodha mill-ewwel. Mhux ħanoqgħod nistennija. Jiena fil-ħajja tiegħi jekk dejjem għamilt meta rrealizzajt li nista' nagħmel hekk. Sewwa. Allura meta ħadd din il-bajtra u bdejt nosserva jiena all-right. Fuq il-ktieb, meta nibda nikteb, jiena nsib iżjed l-atmosfera tajba lija biex nimmedita, fis-sens mhux nimmedita noqgħod f'lotus position u noqgħod nimmedita meta anke meta niċċassa jien. Inkun qed nimmedita. U t-tifla tgħidli parġajt iċċassajt. U jiena naf li nkun qed niċċassa, però tinduna li moħħok ma jkunx hemm, ikunx imkien ieħor. Dik tip ta' meditazzjoni. Mela allura meta nkun qiegħed naħseb nimmedita waqt li qed nikteb ktieb jew qed naħseb fuq xi filosofija, ġismi jkun hemm u moħħi jkun qed jiġri l-emmolaw. U dak il-mument jew dawk il-mumenti naħseb jiena insib portal fejn l-iżjed li nista' nifhem il-ħajja. Eżempju hawnhekk qiegħed quddiem kit u quddiemek sajan, moħħi ħajtini daqshekk biex nista' nevolvi, però jekk insib ruħi waħdi jiena, moħħi jibda jibrilla u nibda ngħid kif ma jiġrilix da meta nkun qiegħed quddiem xi ħadd. Għal xiex ma jiġrilix hekk? Għax nibda nitkellem b'mod u nibda naħseb b'mod illi qas nipretendih jibdew ġejjin ġo moħħi affarijiet illi normalment aqqas biss jgħadduli mill-kuruturi ta' moħħi. Ngħid illallu kemm naf jien. Mhux għax moħħi dak mhux moħħi, dak mhux minn moħħi ġej. Dak ġej minn all-right, il-moħħ ovvjament jgħod illa lix il-pineal gland qiegħda fiċ-ċentru tal-moħħ. Sewwa, mela allura il-moħħ se jintuża. Però inti meta tibda dieħel f'livelli ta' konxju differenti, ovvjament il-moħħ se jibda jaħdem iżjed issa. Però mod normali ma jaħdimx daqshekk, inti tittistimula l-moħħok, tittimbut taħt titrenja l-moħħok, tipprattika biex tasal f'dawn it-tip ta' livelli. U d-darba l-oħra meta bdejna nitkellmu, meta tiffoka iżjed internament milli esternament, sewwa, inti tibda tistimula lilek innifsek biex issir taf iżjed, biex tiftaħ iżjed bibien, biex tidħol ġo kmamar illi inti b'mod ġenerali ta' kuljum fuq ix-xogħol fl-isport saret minn tista' tiftaħhom għad dawn il-kmamar m'għandekx ċans. M'għandekx ċans. Għandi mistoqsija kif hemm.
Jista' jkun li meta tkun qed timmedita tkun hija ġo astral projection differenti minn. Le, meta timmedita, ara, il-proċess ta' ħafna meditazzjonijiet differenti, sewwa. L-ewwel ħaġa li rrid ngħid li jiena minix bravu fuq dawn l-affarijiet. Sewwa jiena qed nitkellem mill-aspett kif għaddejt minnhom jiena. Jiena la bniedem naqra kodba ta' ħaddieħor, la bniedem insegwi YouTube, la nsegwi l-dak minna l-istudju suqqas liħor. Ġifieri, dak li qed ngħid issa huwa totalment u purament ġej minn ġovija. Ġifieri, kif ħanaqbad ngħidha di? Jiena qed ngħidha mill-aspett tiegħi jekk jiena u inti noqogħdu dar ma' dar, u inti qed tħares lehem u jiena qed inħares law. Qegħdin ġo l-istess kamra. Sewwa qed naraw l-istess kolor tal-kamra, però inti qed tara minn aspettattiva differenti. Tgħidli isma' jien qed nara l-pjanu, ngħidlek jien qed nara dawn il-wires. Tgħidli le. Qed naraw qegħdin ġo l-istess kamra, però mhux qed naqblu, però qed naraw l-istess affarijiet. Sewwa dak il-kunċett ta' kif naraw il-ħajja mill-lenti tagħna. Però naħseb jiena nista' nassigurak mill-aspett tiegħi illi jiena meditajt ħafna f'ħajti, sewwa, ovvjament hawn ħafna minn immedita iżjed minni, però mill-aspettattiva tiegħi ta' kif immeditajt jiena qatt ma kelli esperjenza li proġettajt ruħi minn meditazzjoni, però dan huwa punt tajjeb ħafna li għamilt li għaliex din darba provajt nagħmel esperiment u għadu hemmhekk għax ma rnexxilix. Minn meditazzjoni nixtieq nipproġetta jiena. Sewwa. Irrid nipperfezzjona li l-nifsi irrid nikkalma l-attivitajiet ta' moħħi ħafna iżjed minn normali, sewwa, biex minn hemmhekk jiena jkolli l-potenza biex nipproġetta ruħi fl-astral. Eżempju, jiena bis-saħħa ta' Keith qed jirnexxiel nagħmel. Għax dak kien qalli bit-tone skate. Jien li kont nsaqsih hija di, għax di li qed jgħid sajjan tagħmel sens ħafna. Inti meta tiġi biex tagħmel astral projection, jiena tallimta minn għandek. Sewwa meta konna minna dak il-workshop, ovvjament għal-bidu konċettiku, meta provajt nagħmilha xi 10 darbiet ma nafx kemm il-darba provajt nagħmilha qatt ma rnexxieli. Indunajt il-kontent nagħmilha mhux il-wej ta' kif nagħmilha, ħanajtek, ta' kif norqod is-soltu jien bdejt nagħmilha kif bdejt tgħidilna inti wiċċ il fuq li għal ħafna nistaħdem. Meta għamilta wiċċ l-isfel, jien irnexxietli. Għal-bidu bdejt nibża, ħassejt il-vibrations, isek daħħalt rasek ġo washing machine, isek tossok tinqalaw terġa' tidħol tiġri għax bżajt. Imma darba rnexxietli, darba biss qatt ma rnexxietli. Li qed jgħid sajjan hija di. Illi meta inti qed tibda l-astral projection xorta qed timmedita. Inti qed tirrilassa ġismek kollu. Sewwa. U moħħok qed tħallih isu konxju ibbilanċjat fin-nofs. Ġinti xorta għal-kemm jiena qiegħed fis-sodda, wiċċ l-isfel, wiċċ l-fuq, whatever. Xorta hija tip ta' meditazzjoni. Jiena daw it-tons skoprejthom għax nimmaġina li inti smajt Robert Monroe. Robert Monroe kien persuna kien jistudja fuq l-irqat u daw l-affarijiet, kien jagħmel programm fuq ir-radio fil-50s. Darba minnhom induna li ħareġ minn ġo ġismu qed jara lilu nnifsu qed jara l-mara tiegħu rieqda u ra raġel ieħor ħdejha. U kienu induna li kienu dil-persuna. Hemmhekk irrealizza li kien ħareġ minn għamel astral projection. In the 58, fil-58 kien iffonda il-Monroe Institute li għadu jeżisti sal-lum. U daw għamlu setta tones. Illi daw baġikament inti għandek tone fil-lemin. Dik nafeħ. U tone fil-xelluk. Frekwenzi differenti. Moħħok jirriżolvi dawk id-differenza ta' bejn dawn iż-żewġ tones billi jagħmel hemisync jgħidula, ġifieri l-hemisfer tal-left u l-hemisfer tar-right din jisimgħu daw it-tones u moħħok jibda jisma' dak it-tone tan-nofs. Jirriżolvih waħdu. Kapaċità tal-moħħ. Biex nżid xi ħaġa skoprejt li mhux it-tones kollha jaħdmu, ġifieri hemm tones differenti, pereżempju li jiena jirnexxi li fuq setta tones biss nagħmel għad il-biċċa tax-xogħol. Fuq it-tones l-oħra ma jirnexxix nagħmel.
Jien meta għamilta, meta rnexxit li kont għadni ma bdejtx nagħmel dan l-exercise li tinsemmilek. Ġifieri kont għadni laqqas biss naf bihom dawn l-affarijiet. Imma waqt dan l-exercise, ġifieri jiena bħalissa qed nagħmel l-exercise kollu l-waves jgħidulhom u jidaħlek f'meditation. Ġifieri anki jekk tmur illum il-Monroe Institute fejn inti tista' tmur hemmhekk u tagħmel tip ta' living ħanajtek tħallas il-flows ovvjament, tagħmel ġimgħa hemmhekk u tagħmel programm. U ma jibdewlek bil-meditation. Inti tintafa' fis-sodda jkollok speaker naħa, tikol ċertu ikel, whatever. Il-meditazzjoni importanti. Però nistgħu nassoċjawha mal-astral, mhux ma tistax tgħid li l-astral hija meditazzjoni però. Il-meditazzjoni isek qed tgħid inti l-ewwel pass. L-ewwel pass, alright. Biex inti tikkalma l-attivitajiet ta' moħħok. It's the product of. Mhix issa, ċaqqas, huma żewġ affarijiet totalment differenti waħda minn l-oħra, sewwa, però tista' tuża waħda biex tasal għall-oħra. Sewwa jew tista' tikkombinhom. Kif semmejt l-ewwel mill-meditazzjoni nipproġetta ruħi fl-astral. Sewwa, inti għalhekk il-ħajja tant hija sabiħa u diversa, illi inti tista' tagħmel li trid dawn huma ingredjenti. Illi tista' biex inti tagħmel toma differenti, ġdida, sewwa tista' taqbad xi ħaġa, ovvjament tara hix kompatibbli ma' oħra u tammalgamhom flimkien. Illa li hemm affarijiet li ma jmorrux flimkien ukoll. Pineapple fuq il-pizza. Le, mhix hekk, ovvjament, kollox l-istess bħal materjal, l-ispirtu huwa l-istess. Hemm dawk li huma kompatibbli ma' xulxin u hemm dawk li mhumiex kompatibbli ma' xulxin. Però il-meditazzjoni hija importantissima f'dan l-istadju għaliex inti ma tistax mela persuna li qatt ma prattikat il-meditazzjoni ma tafx ġifieri, ħanejdula hekk peace of mind ġifieri. Inti mhux peace of mind meta moħħok ikun frisk m'għandekx problemi f'ħajtek. Tajjeb, dak huwa kunċett tajjeb ħafna, illa għaliex iżjed l-opportunità biex il-meditazzjoni tirnexxi, inti għandek eżempju jekk inti minn 1 sa 10 jekk inti m'għandekx problemi f'ħajtek, għandek 8%. 8% li se tirnexxielek di l-meditazzjoni għax di bħall-astral mis se tirnexxielek kull meta se tippruva. Jiena fil-bidu ġieli għadni sal-lum, tanti kolli kontenċin ġo moħħi u ħsieb kif nagħlaq eżattajn jrid marriċ naħseb, bum u jibdew ġej ħsieb kif eżatt ngħid marriċ qed naħseb, mill-ewwel qed naħseb ġifieri mhix faċli. Il-meditazzjoni hija ġlieda kbira ħafna u skont mhix tkun għaddej. Jekk inti anki ġieli biex nassoċja mal-irqat di kulħadd jesperjenza, eżempju, jekk jien naf kellek ġurnata attiva ħafna. Il-perċentwal se jkun illi inti moħħok mhux se jħallek jorqod dak il-lejl, mhux se jħallek torqod, allura tant ikun attiv moħħok inkollu taħseb. L-istess inti biex torqod moħħok irid jikkalma. Irid totalment jikkalma l-bija ma torqodx. Jiena ħafna midrabi noqgħod nara film sakemm għajnej jibdew ipettu kif jibdew pop nitfi u norqod. Għax dak il-ħin moħħi ma jkunx qed jaħseb, ikun irid jorqod. Però jekk se nitfi t-television jew inkella nidħol dirett fis-sodda, m'għandek ċans għax moħħi għadu għaddej, għadu ħaj, għadu jtija. Fimt? L-istess fil-meditazzjoni, moħħok irid ikun seren, irid ikun kalm. Ma tistax timmedita jekk moħħok ma jkunx kalm. Jiena qabel meta kont nimmedita ma' oħrajn, kont inħossom li qed jikdbu, qed jgħidu affarijiet li mhumiex veritari. Eżempju, kien ikollna persuna kienet tigwidanaj sewwa fil-meditazzjoni wara kien idurna wieħed biex jara x'ħassejna u xrajna qed tifhem. U għax kien hemm min jgħid li kif appena jiftaħ għajneh kien jara xi dawlu hekk. Jiena ma qatmem minnhom dawn l-affarijiet. Mhux għax ma esperjenzajtix jien f'dak il-kunċett għalhom ma nemminix sewwa, però kien hemm nies illi ġew l-ewwel darba illi nafx tip ta' lifestyle għandhom dawn. U mit-tip ta' lifestyle jiena naqrah bniedem. Ngħidha kellu meditazzjoni l-ewwel darba hekk mill-ewwel ħadmitlu daw u x'infeta ħajneh ra l-mirakli. Daw l-affarijiet ma jaħdmux hekk. Ġieli anke persuna li tkun ilha tipprattika l-meditazzjoni snin twal
tkun daqsxejn diffiċli. Aħseb wara kemm sa tiġi mill-ewwel sa forsi kien kieda ħafna, kien fortunat ħafna ma nafx, ma nistax ngħid, però jiena ma niżżiltiex. U kienu jgħidu li ħassew affarijiet u raw affarijiet kif fetwajnihom. U jiena konti l-snin nipprattika l-meditazzjoni u nagħmel dawk l-20 minuta narhom satejn. Għax ma kienx jibda jirnexxieli. Daw l-affarijiet tittejt il-verità fihom. Jiena għamilt 3 ijiem jew jumejn nisma' daw it-tons li bat li kit. U jisu, nisma' dawk it-tons battal xi ħaġa li kienet ilha kit jaf ġifieri u mun norqod naħseb fuqha. U wara dawk il-jumej hekk dħalt biex nipprova nagħmilha u rexxit l-ewwel darba. Ma l-ewwel darba kif qedtilkom ma ċċaqlaqx bħal ġol istess każ. Però kellek lajnuna, inti infatti meta anka fl-Astral Projection, inti sorprendejtni meta qed li jirnexxietlek mill-ewwel. Għax inti għaddejt daqsxejn minn evoluzzjoni li ma qas inti stess ma pretendejt li se tgħaddi minnha. M'għandix idea ma nafx kif jirnexxielna, mela naf li bit-tons. Għalhekk aħna ngħidu mill-ħażin jifjorixxi tajjeb. Sewwa, jekk inti ġieli smajta dik il-frażi tgħid kull den iħudu bġid. Sewwa. Fil-każ tiegħek inti għaddejt minn xi ħaġa mhijiex pjaċevoli, però din il-xi ħaġa laqtitek mod fil-kor ta' qalbek. Illi naħseb jiena provokatlek ċertu affarijiet ġo fik biex tinbidel. Kultant ċertu traumas. Mhux veru. ċertu traumas it becomes successful iktar successful l-astral. Timbuttak waħda, timbuttak minn wara jkollok bżonna. Ikollok bżonna u din inti għall-ewwel tibda tħossok għaddej minn baħar imqalleb u dwejja u ma tistax issib serħan, però ma tibda tifhem x'inhu jiġri. Tgħid imnalla ġrali hekk. Għall-ewwel tgħid tara naqra xi ġrali. Għax tliftel xi ħadd għax ġrali hekk, għax tliftek, però wara tgħid imnalla ġrali hekk. F'ċertu ċirkostanzi, sewwa, il għaliex dawn iċ-ċirkostanzi mbagħad sa jgħadduk għal xi ħaġa oħra. Mela inti minn din it-tarġa tlajt tarġa oħra. Issa fimt dak li l-bieraħ ma stajx tifhmu. Tajjeb? Kevin, kemm il-darba provajt u rnexxietlek? Jiena għala, provajt, jekk naqbad ngħidlek kemm il-darba provajta ma m'għandix idea. Però li kemm il-darba rnexxietli, ma qadx inżomm kont, però naħseb minn 8 sa 9 darbiet. Li kienu suċċessivi. Li ħriex trajt li l-ek n-nifsek. Iva, mux rajt li mort ċemkienu. Mort ċemkienu. Rajt affarijiet tal-blieħ. Le, mort f'postijiet, tista' tiddiskrivihom, nista' nagħti diskrizzjoni kif nistgħu niddiskrivu materjal dettal f'din id-dinja, illa għax l-astrali huwa parallel ma' l-univers fiżiku. Parallel, inti sajjan għandek parti minnek fil-4 dimensjoni, parti minnek fil-5 dimensjoni, parti minnek fil-6 dimensjoni, parti minnek fil-7 dimensjoni, xaħna 7 dimensjonijiet. Dan il-pjano 7 dimensjonijiet, dan il-mikrofonu 7 dimensjonijiet. Aħna, kull oġġett li jifforma minn din l-infinità għandu 7 iċsma. Għandek klieta li huma l-ewwel dimensjoni. L-ewwel dimensjoni hija 3 trijun, għandek l-ewwel, it-tieni u t-tielet. Dik hija t-tielet dimensjoni li fl-istess ħin tiġi l-ewwel dimensjoni. Fatti hawnhekk għamil daqsxejn ta' disin biex dawk illi forsi qed jgħidu da x'inhu jgħid. Mela, hawnhekk iċ-ċirku daqsxejn inkapaċitat. Però mela biex nitilqu mill-punt tat-tielet dimensjoni aħna it-tielet dimensjoni dan iċ-ċirku tan-nofs, din is-sfera tan-nofs. Sewwa dik hija it-3 dimensjonali il-materja, sewwa l-univers materjali. L-univers, mela, ejja ngħidu hawn 7 universi. Sewwa, dawk is-7 universi għandhom il-pjanijiet fiżiċi, il-pjanijiet materjali, dawk kollha qegħdin hawnhekk. Fir-renju fiżiku. Ara daqsix fih. Aħna ngħidu univers wieħed hawn. Sewwa din l-istess konċett bħal meta ngħidu ħajja fuq Ert biss hawn. Sewwa jiena ma nniżżilha qatt illi ħajja fuq Ert biss hawn u ma nniżżilha qatt li dan univers wieħed.
ma nafxem, pero jiena inħoss u dak li nħoss jiena li hija verità. Iżjed mill-li nara bajnejja hija verità li nħoss, għax naf minn fejn ġej. Sewa, mela, dan iċ-ċirku l-isfera tan-nofs huwa il-pjan materjali, vast sejjaħlu li trid. Mal-isfera materjali mbagħad għandek ċirku ieħor. Qiegħed jenkapsula l-isfera fiżika, dik hija l-pjanura eterika. Sewwa, il-pjanura eterika. Issa, tiċċirkonda l-pjanura issa da ma jfissirx li qegħdin hekk. Jien ma morċu rajthom daw. Sewwa, jiena biex il-left hemisphere tal-moħħ dik tittija stampa biex tifhem. Mela qed intik dan il-visual jiena sewwa biex qed nifhmu fuq xi qed nitkellmu. Barra minn hekk ma nistax naf. Mhux hekk tirrela tagħha nispjega. Qed tifhimni ġifieri il-mbagħad jiċċirkonda dak l-ispazju eteriku għandek sfera oħra illi hija dik astrali li sejħula ir-raba dimensjoni. Mela, jifret it-tielet dimensjoni u r-raba dimensjoni għandek il-pjanura eterika. Il-pjanura eterika x'inhija? Il-pjanura eterika hija portal, pont biex mid-dinja fiżika ruħ taqsam għal pjanura astrali. Sewwa? Issa, x'jiġifieri da? Jiena meta kont nagħmel is-seminars San Ġiljan, jiena kelli il-pożizzjoni tiegħi kienet qiegħda fejn il-mejda sewwa u kont dejjem nara tfajla ta' 16-17 sena kienet tiġi dawn is-seminars u dejjem nara minflok tħares lejja. Qiegħda tħares lejn ir-rokna. U darba minnhom ma flaħtiex jiena. U wara konna noqogħdu nikkongregaw wara s-seminar, nagħmlu belatew, noqogħdu nitkellmu nċabsu hemm sa 11 u nofs il-lejl. Sewwa. U għattila ma stħajġ minn għattil isma' għattila xettara jien hemmhekk. Tara xi ħaġa. Għalt li żgulli għalt li hemm mara hemm, għalt li mwaħla miegħek. Din il-mara għalt li mwaħla miegħek. Għalt li gustuża ħafna għalt li jekk tiċċaqla inti tiċċaqla hi. Jekk tiċċaqlaqla u tiċċaqla hi, għalt li ħin kollu tħares lejk. U għam l-suf ta' ġismi x'in għalt li hekk di. Tant ħassejta hekk. Għalt li b'mara veru żbejħa di. Għalt li ħin kollu mwaħla miegħek. Għalt li però miskina trid lajnuna din il-mara. Qed jiena qatt ma rajt xejn. U kien hemm persuna, din il-persuna li kienet tagħmlilna l-meditazzjoni kienet qalt li illi f'dik ir-rokna hemm portal. U jiena njorajta di ma tajtx kasa. U din it-tfajla konfermat li jisu sa ċertu punt għalt li hemm mara għalt li minn hemm timmanifesta di. Sewwa, issa din biex jirnexxiela taraw, hija tara b'mod mhux bajnejha. Qed tara bħal meta inti tiffoka fil-meditazzjoni fuq il-pineal gland, sewwa biex tiftaħ it-third eye, biex inti tara sinema qisek, qed tara sinema bil-pina, sewwa b'din il-glandola. Mhux qed tara minn aspett fiżiku, qed tara dak li l-għajnejn ma jirnexxilhomx jaraw. Sewwa bħal lentis ta' kamera, inti tifhimni kit, sewwa. U insomma, u kont ġibt il xi ħadd biex inaddaf hemmhekk. U kien u din ma rajniex iżjed insomma. U ġifieri hemmhekk kelli portali jiena ma kontx naf bih, għax jiena ma narax. Jien m'għandix dik l-abilità li nara sewwa, però jekk entità, jekk ruħ ikollha s-saħħa li timmanifesta b'mod dens ħafna, tkun qiegħda fl-eteriku, issa immaġina inti għandek id-dimensjonijiet mhux qegħdin parallel ta' xulxin, qegħdin tarax sewwa meta jeklipsjaw il-xulxin hekk, bupp, jinħolqu portali, pont. Ruħ tista' tgħaddi minn pjanura l-oħra. U dan il-portal kien ikun hemm xi eklips sewwa u kien ikun hemm portal jinfetaħ u ma kienx hemm ruħ waħda. Għax din qalt li hawnhekk mhux dik biss tiġi ta' qalt fil-kamra ta' ġewwa qalt li tgħid x'għandek. Sewwa, għalt li hemm ħafna entitajiet hemm ġew. U minn hemmhekk insomma kont ġibt il xi ħadd biex inaddaf għax din il-mara laqalt li issa jien naf ma m'għandix intenzjonijiet ħżiena jew da, ma bdiex iddejjaqni. Sewwa, però dik il-ħaġa li hemm xi ħadd
ruħ li naf li din mietet kella ġisem u nqabdet fl-eterik, mela inti għandek l-eterik, għandek l-astral u għandek l-univers materjali sewa. Meta dawn ġew fl-imkien, din inqabdet hawn. Is-sinti dak li jettara ġo din il-kamra fil-univers materjali, jekk tipproġetta ruħek fil-renju eteriku se tara l-istess. Se tara l-istess kamra. Tgħid imma proġettajt xejn mhix veru għax għawadni liha. Int proġettajt ġo renju ieħor u qed tara l-istess affarijiet. Illi jinbidlu huma mhux l-ambjent. L-ambjent jinbidel ukoll, però iżjed tinbidel inti għax inti l-ħaqt livell mod ieħor. Eżempju, jiena darba minnu meta proġettajt din l-iżjed waħda intensa li kelli din l-esperjenza, kont mor ġo ġnien, insejjaħlu ġenna jien dal-ġnien, għax immens kien. Il-ħaxix kienet ikanta. Tajt dan miġnun dal-bniedem li jgħat jgħid, però fl-astral hemm affarijiet li litteralment iġennuk, veru. U ma tkunx titlaq minn hemm, għax jien ma rridx nitlaq minn hemm. Mari gran fight, ma rridx niġijaw jien, sewa, u kienem isu ħaxix qed ikanta bil-ħna ta' nisa li ħna veru zbieħ, sewa, sema blu li qatt ma rajt blu bħalu, il-blu temmek huwa totalment tal-bliħ. Verament, ma nafx kif ħanaqbad, moħħi falli biex niġi biex nispjega din il-ħaġa, sewa, pero inti meta tmur ġo l-astral, sewa, inti se tesperjenza l-istess li nesperjenza hawnhekk, però il-feelings tiegħek ikunu iżjed intensi, l-emozzjoni ikunu ħafna iżjed għoljien, ma smewwiet, sewa, u dik hija l-intenzjoni, infatti, biex inti hemmhekk titgħallem, jekk ma rnexxilekx titgħallem hawnhekk, mela ħanati daqsxejn ta' eżempju ieħor. Qabel kollox kif? Ma naħsibx li huma l-esperjenzi huma ta' kulħadd l-istess. Le, mhumiex. Għax eżempju tkellimt ma' persuna li kellha out of body experience qalet li kellha kurdun jisu. Jiena ma rajt l-ebda silver cord, imma dika il-silver cord hija għax inti għandek kontratt ma' ġismek. Ma jiena ma rajt xejn. Irrelevanti. L-iktar huwa simbolu milli it's an actual cord. Taraħ, jiena qatt ma rajtu waqqas. Inti m'għandekx isu wire extension kif tinqala minn mal-plakka tista' tmur fejn trid. Eżempju fejn mort jiena ma rajt xejn definit. Iktar kollox imdalla. Anki jien. Jiena mort f'post hekk ukoll. Għundir ma naħsibx li huma l-esperjenzi. Jiena dan il-post kont semmejtu f'darba minnhom f'podcast hawnhekk. U kont qed nitkellem ma' ħabib tiegħi. Medium għalli dak Dark Realm, għalli ma għalli iżjed minn hekk. Jiena m'għandix idea x'inhu dan il-post sewwa imma naf li kien fl-astralix ħassejtni li qiegħed. U inti kif timxi? Jien naf isni niflawtja hekk. Le, ma m'għandix kontroll. Kif tikkontrolla? M'għandix kontroll. Jiena s'issa ma wasalx sem. Jiena l-esperjenza tiegħek tiegħek. Kif? L-esperjenza tiegħek tiegħek jiġifieri. Ħanajdlek. Inti meta inti tinsix li hemmhekk għandek moħħ ukoll. Għandek ġisem. Fl-astral għandek ġisem. Għandek l-astral body. Ma tarax li Ma kif ħad tikkontrollaħ? Ma tarax li dej, palisset nara idej. Aħna hemmhekk ara, meta inti ifhem din. Ma tarax il-ġismek, ma tara xejn. Mela ma tarax ġismek. Ne, ma rajt xejn, just jisni qed. Għadek fil-bidu. Li jiena rajt. Idejja bdejt narom jien. Bdejt nara kollox vjola. Il-feeling hija differenti. Totalment differenti, mhux se tisma' kif tismaw ta'. Jew se tara kif taraw. Imma inti għadek fil-bidu, inti fil-bidu għadek. Inti infatti meta bdejt tispjega għadek qas għaddejt mill-paraliżi. Il-paraliżi meta inti meta tkun. Ma sajan għalli inti għattilli mxejt. Mxejt, imma mxejt mux għax jina t-territ nitallem xaħġa minn di u daqsek. Ġonġu post. Tiddubitax, tippretendix xej, għax terġa tiġi lura. Kif? Lara, l-ewwel esperjenza tiegħi kienet hekk, mela jiena meta proġettajt l-ewwel darba sewwa, jiena għandi ħajt isu dal-kulur id-dar u għamilt l-ewwel darba li provajta kien fit-2012. Sewwa. U għamilta bl-intenzjoni li tirnexxieli di. Però ħabib tiegħi informani. Inti qed tinjora ħafna affarijiet sajjan.
U għasek qed tilab daqsxejn man-nar, issa ngħidlek. Imma le jiena ma tinsegwu xejn ġast qed nagħmilha on my own hekk. Ma ejja nimxu Inti pass jastajt pass. tal-intenzjoni. Le, hemm ħafna affarijiet marbuti, di mhix xi ħaġa li tista' tagħmilha hekk. Titlob protection qed Iva, dik La importanti. tlab xejn, Issa għadni- le, Għadna qatt ma importanti. tlab protection. Issa, inti, mela, jiena ħabib tiegħi informani b'ħafna affarijiet. Dak iż-żmien li kont xettiku fuq għadi, l-istess kif kont inti għaddejt minna, Kif però kont jiena jiena. kont l-istess bħalek kejt jiena dak iż-żmien, kont naf ħafna affarijiet sewwa, ovvjament kelli ħafna dubju fuq affarijiet, kelli ħafna mistoqsijiet, però kont miftuħ. Isma' ma ngħidx dik mhix veru, dik Le mhix jiena veru. bħalek hekk Jiena nirraġuna. kollox naċċetta mbagħad ninvestiga Proset. l-affarijiet sewwa. Bħalek nirraġuna. Jiena għadni minix 100%, anzi qed nipprova nagħmel nara esperiment bħal met il-Mirka u qed il-David Paċu u l-Kit ukoll li dirit nara jekk hemm xi ħaġa vera u xi ħaġa li tiffabbrika moħħi jew jekk mhux xi ħaġa Tifhem ix-xjentistek sa jgħidlek ta. imma jekk mhux xi ħaġa li tiffabbrika moħħi. Imma jien esperimentajt xi ħaġa. Ersar Issa ħilu ngħidlek issa ngħidlek l-esperjenza tiegħi ma wkoll. Jiena d-dar għandi spare toilet li ma nużawx u nistgħu nsakruh. U l-mara attela pinġili xi ħaġa, attela u poġġija fuq it-toilet. Attela u sakkar il-bieb, attela u ħbit ċavetta. Taw tajli x'pinġejt li u x'kiktib li fuq il-karta. U jiena għamilt l-intenzjoni li jiena nimxi. Serħilu l-qatmar nexxiet li sada kienar. Imma jiena l-esperiment kien da li jekk jien kapaċi inqum fil-ħodu għada fil-ħodu ngħidilha l-mara pinġejt li dajsa. U l-mara tajli iwa, għalla bib maluq. Ngħid mela allura vera mhux ħlomta. Issa jiena dal-esperiment ma komplejniex. Mara naħħiet għal-karta. Jiena nexxiet li dil-biċċa xogħol. Kont qiegħed wiċċi l-isferri qiegħed bħalma norqod is-soltu. U f'daqqa waħda ħassejt ninnaqa lura. Sinti tinsiex wiċċi l-isfel qiegħed. Imma ħassejt ninnaqa lura. Tajli mhux ta' għamela, tola lura, ma ħassejt ninnaqa. U nqtajt. Bdejt nara kollox viola, bdejt nara kollox qisu vinjett, isu xaħta mill-lejek ma jnejja. Bdejt nara li l-nifsi rieqed, bdejt nara l-mara rieqda, u ma konċ naf kif niċċala, bdejt nara kollox viola jivvibra sejjerek. Issa jiena biex taxxaqa fil-kamra tas-sodda tiegħi għandna Mirja, żewġ Mirja u mera fuq il-ġemp. B'xi mod tajlix kif isni kontet. Dawk itelfu ħafna, Bil-Malti qrajt fuqha mbagħad, għalhekk qed ħankelmek fuqha bil-Malti, ħassejtni qisek bħal meta tkun qiegħed ġo swimming pool fuq l-ajlow. Meta tinqeleb u taqa' ġol il-ma. Ħassejtni għamilt hekk jien. U ġejt filli qed nara li l-nifsi filli flipjajt. Ġejt qudiem il-mera, nafa xrajta, issaqsini xrajta x'm'għandix idea, però xi ħaġa rajt xi ħaġa li beżżatni. X'inhi ma nafx x'insejt kienet, isu bħalma tanti toħlom u tinsa. U f'daqqa waħda mill-ewwel instabat, bum. ġejt. U tajt mis-sodda, jiġifieri bit-tiżbita. Isni ġolti jgħid. Isu ġismi ġolti ġismi fiżikament. Naħsat inti. U tant tħabbat qalbi ġifieri u sejna mbagħad sleep apnea wkoll. Ġifieri jista' jkun illi forsi dak il-ħin kienet sleep apnea. Bekk min ix-xert jiena dak li rajtek kien iċħol ma jew le. Però jien kont konxju bdejt nara li l-nifsijem u provajt iktar drabi kifin u ma tistax tirnexxieli kull darba norqod. Nibqa' għaddej ġifieri nħossa l-vibration, nħossa titla' ġora suq niepen isek qiegħed ġo dik il-magna tal-isptar xerdula. Le, vibration tħoss. Mela l-lura jekk qed tħoss il-vibration, fil-ħolm qatt ma ħassejt vibration jien. Jiena sa dik il-parti li Ġifieri inti li Sa niepen ġora smajthom. Isek qiegħed ġo magna tal. tiġini easy. Si tiskenna u xejdula. Dik il-biċċa. Issa jiena kull meta nkun ħammur norqod dejjem qed nipprova. Sakemm il-ħadd la għaddattelkom ġrat li dil-esperjenza ġifieri l-intenzjoni qed kif ħriġt ġifieri bdejt nara li l-nifsi u qed minn din rid natgħallem xi ħaġa u bum mal-ewwel ħaditni ġo post ieħor. Inti qed li rajt xi ħaġa. Rajt xi ħaġa u mistoqsijiet kelli. U xejp li fimtni xi ħaġa bozzat li. Isu bulb. Hekk. Isu blob hekk. Xi ħaġa ma qas naf kif niddiskrivija.
Però, Rajt xi entità ġifieri għattajt. tipo Rajt xi mistoqsijiet kelli. Saqsijeni l-mistoqsijiet u jimweġib. Ġifieri, mela, biex nifmek, inti Test kelli. għaddejt mill-vibrazzjoni, ma għaddejx mill-paraliżi, irnexxilek tmur x'imkien u ntqajt ma' xi ħadd, ma' entità xi ħaġa. Xi ħaġa, ma nafx kienet. U kellek Test. forma ta' dialogu miegħu da. Eżatt. Dil xi ħaġa. Stramba. Jien kol metta, rrid nitgħallem. Dak il-ħin. Illa għaliex. Kif ħriġt? U inti kontat li waqqaft xi pinnoli tal-ADHD? Ejwa, U kemm kont ilek? ġimgħa. Jiena ma nafx kemm idumu l-effett tagħhom. Mhux hekk. X'baq jibdew jinqalgħu daw il-mistoqsijiet kif. Le, mhux hekk, le, ovvjaw. Jien ma nafx l-effett. Kont konxju, ma. Ġol ġisem kemm idum tagħhom, ġifieri. Kont konxju ta' wer tal-ħafna ħsejjes ta' madwar daqs li kienu jgħetem. Għala, ħanni rakontelek esperjenza tiegħi. Mela darba hemm xi qabel il-Covid da, fit-2019. Qabadni deni boss, imma deni qatt ma ħassejtu, sewwa. Tant dan id-deni kien intens fuqi, intensiv, illi jiena meta jaqbadni d-deri jew kolli xiril ma qasim biċċa pinnola panadol miegħi xejn. Ġismi ħalli jsewwi waħdu, jirranġa waħdu. Noqgħod għall-kwiet fil-paċi, la noqgħod nirresilja ma' xejn, noqgħod relax, hemm noqgħod nara film fis-sodda u ħalleh jitlaq kollox waħdu sewwa. Però din id-darba kien gran famijaj ma rridx jitlaqni u qed ngħidlek bil-lejn darba minnhom ix-xarab 3 darbiet. Jgħidu l għax joħroġ. Id-deni. Ma mela da jerġa' jidħol. U nerġa' nħossni ħażin għaġeb, nerġa' nixxarab noħroġ nieħu xawer nerġa' nidħol 3 darbiet. U da ma rridx jitlaq, qisni kont ippossedut, letteralment. U ma flaħtiex. U kellna dawn il-Panadols extra kont ġibtom minn Tommi, dak il-ħomor. U ma nafx kemm il-waħda blajt. Ma nafx kemm tittibla d-doża ta' kemm kull 6 sigħat minn għalija. 4 sigħat. Jew 4 sigħat, jien ma U nieħux. jaqbad nibla. Għax bdejt inħossni sew bihom. Sewwa sa deqas qatt m'għamilta f'ħajtien u billej. Bdejt nara l-alluċinazzjonijiet. Bis-serjetà, bdejt nara l-amara ħierġa hekk ara. U għalaqta għajnejja, qed madonnet noħlom jien. Niftaħhom u nerġa' nara. L-amara ħierġa. Qed nara l-amara letteralment ħierġa minn ġol kamra. Nemmek Kevin għax. U qed nara isom Għaddejt reklami. minna ħafna drabi di. Daw x'inhu ma xent nara jien. Ġifieri għalhekk qed insemmi din. Illa lix jista' jkun li jkun għatem elementi ta' dawn il-pinnoli jkunu għadhom jiġru ġo fik. Jiena ovvjament m'iniex persuna medika, ġifieri ma naf ma nistax nidħol f'dak l-aspett. Imma l-pinnoli huma effettivi. Per eżempju, lucid dreams. Lucid dream, nar is-sibt, kont jgħataw deċri ġo lokanda, il-mara riqda ħdejja, kont naħlef l-mara għamed bil-qeda u għed kellimni. U għed nirrispondi għal-ura. Naħlef. L-imbagġejt f'sensija u nsiba riqda u għed ħlomt. Ma tant kienet luċida. U għed nara l-mara ġifiri, wicċat għed naraħ distorted, nismaħħa tkellimni u għed najdra xinti tajt. U ma nafx jekk tkellimx ukoll fil-ħolma ġifieri jien. Imma daw ma jista' jkunu affarijiet li huma ħolm. Fimt? Fem, ħafna mill-ħolm jieħu sem fl-astral. Ekku. Ħafna mill-ħolm jieħu sem fl-astral. Hemm ħafna ħolm ukoll li ma jieħux sem fl-astral, illa lix ikun affettwat mill-attivitajiet li tkun għaddej minnhom fil-ħajja korrenti tiegħek. Jiġifieri moħħok jinnaf qiegħed jevolvi bil-lejl skont dak li huwa għaddej minnu fil-ħajja fiżika, ġifieri dan jista' jaffettwak ukoll. Ħansaqsik xi ħaġa l-ewwel semmejtlek tal-bib il-magħluq jien. Għax minn ix-xert kux inti kontattieli jew rajta x'imkien. L-inti tista' tgħaddi anke minn ġol ħitan u minn ġol bibien. Ngħid sewwa. Ma taħsibx li dak huwa esperiment vera interessanti li jkollok xi ħadd jiktibλek xi ħaġa jew pinġi. Jiena dik kien staqsija li Vanni Pole, infatti konna qegħdin fuq il-television, fuq tal-program xi 12 sen ilu u ovvjament Vanni Pole xettiku u kien qalli tiġ ngħidlek x'nagħmlu qalli tiġ niktiblek xi ħaġa npoġġielek fuq warda robba għalja qalli inti għamel l-astral projection. Għalajlek esperiment interessanti, però jiena m'għandix kontroll.
illi naqbad ngħidlu warrajt għamilha. Kif nagħmel l-astral projection immur hemmhekk u ngħidlek x'hemm miktub sewwa. Jiena forsi hawn xi ħadd mingħand għax hawn ħafna min jipprattika l-astral projection ħafna iżjed minni u jiġifieri jmur f'postijiet u għandu kontroll anke joħloq intenzjoni bl-intenzjoni jmur fejn jrid, litteralment fejn fil-passat, fil-futur. Jiġifieri għaw minnu tajjeb ħafna fih, għax inti immaġina, l-ewwel konsa nibdija di konsa ngħidha. Inti meta tkun tarbija fir-renju fiżiku titrenja ġismek. Il-ġisem fiżiku biex jaġixxi fir-renju fiżiku. Però inti għadek baby fir-renju astrali, kif tippretendi li se tagħmel hekk u tagħmel hekk u tagħmel hekk? Jekk għadek baby għadek tibda. Inti toqgħodx tajt isma' għax jiena niffunzjona bit-tal-imod f'dan ir-renju fiżiku mela allura ħanagħmel hekk mhix hekk. Insija. Bdejt insibu diffiċli fik jiena li. Hemmhekk kollox hemmhekk għandu funzjonijiet differenti. Aħna din nippruvaw nitalmu l-mechanics. Ta' kif taħdem il-biċċa xogħol, ġifieri. Mela sa jan nirnexxietlu, jiena rnexxietli darba. Issa, min hemm jekk tarġa' tirnexxieli jien kif ħan ikkontrolla m'għandix joystick f'idejja, ma stax nuża saqajja. Mhux sempliċement ħanajt ħammur sakċina u mxejt il-kol u tur mort fik ċina. Ġifieri tajli qed titlobna instructions mhux qed ngħidlek biex ittini instructions imma mill-esperjenza tiegħek inti. Kif irnexxilek timxi minn point A għal point B? Jew sempliċement ġaralek bħalma ġaralu Zajan minn hawn għalaw. Eżatt. Lili ħanajdlek, mela jiena b'qas biss pretendejt li se mmur x'imkien. Jiena din għamilta, l-ewwel darba għamilta sewwa, kont intfajt fuq is-sofan biex ma ntellef il-ħadd, ma ntellef l-irqatt ta' ħadd, sewwa, kont irqatt fuq is-sofan fil-kamra tas-salott. U għamilt l-alloċ, issa najt, mela ħaniħu l-opportunità biex nispjega wkoll din hemm ħafna tekniki differenti kif tista' tipproġetta fl-astral sewwa, però din jiena weħelt fuqha illa lix din sibta konvenjenti u b'din biss jiena rnexxieli nipproġetta sewwa mela Melli għamilt jiena mingħajr ma pretendejt xejn la intenzjoni fejn sammur u la x'sen waqqas nafsi nsib la proteġġejt li l-nifsi qabatta u għamilta din sewwa u rnexxiek li. Però jiena dak iż-żmien kont għaddej ħanat id-dettalji kollha ħalli dak li jkun ma jaqbadx jipprovaw jekk għaddej minn fażi f'ħajtu illi mhix se tirnexxielek, ma inti tkun għaddej f'fażi illi se tkun kompatibbli mal-astral. X'jiġifieri? Mela, ġifieri da jista' jieħu perspettiva minn dak li se ngħid jiena, mela jiena dak iż-żmien la kont qiegħed naħdem, jiena kont naħdem fl-industrija tal-films dak iż-żmien sewwa. U min jaħdem fl-industrija tal-films taf kif taħdem din is-sistema. Tagħmel 5 xhur 6 xhur fuq film, u mbagħad tagħmel dak iż-żmien konna nagħmlu 6 xhur oħra nistennew biex jiġi film ieħor. Matul dawk is-6 xhur kont noqgħod id-dar nikteb, nimmedita, naħseb u hekk, qed tifhem, u bej film u ieħor kont inkun veru sereni jiena. La qed naħdem, la rrid inqum kmieni għax-xogħol, la rrid naffaċċja traffiku, la xejn, kont veru seren, kont inkun waħdi d-dar. Għandi d-dar kollha lija u noqgħod hemm relax sewwa. Fil-għaxija kont immur San Ġiljan nagħmel dawn is-seminars, kont nieħu pjaċir kbir, illa li xina mhux biss kont ngħaddi dak li skoprejt jiena, imma tnisba' mingħand nies oħra, u allura kont qiegħed għaddej minn sfera f'ħajti jiena illi veru kont miftuħ, li veru kont qiegħed qed ngħix ħajja paċifika, la kelli problemi, la kelli dejn, kelli kollox għaddej. Eżatt. Seren. Eżatt. U darba minnhom qiegħed nitkellem ma' dan ħabib tiegħi illi dan għandu esperjenzi tal-blieħ. Da ħanejdilkom waħda mill-esperjenza tiegħu, għalli jiena, għalli jekk nagħmel astral, hekk. Illa hekk jiena. U dem b'xi esperjenza ġdida. Għalli darba minnhom għax dan fotografu wkoll. Għalli kont nieħu daqsxejn break għalli bej printing u dan u hekk insomma. Għalli darba minnhom mort mill-offiċċju għalli biss tal fuq is-sodda wiċċ l-isfelek, bum u qabel. Għalli winsib ruħi quddiem il-qamar, bum.
għalli dak il-ħin, għalli ġejtek qudiem il-qamar. Ġifieri kien imqajjem qed tgħid. Iva, Qabes fuq is-sodda. bum, uġi fuq il-qamar, uġi qudiem il-qamar daw. U bida jgħid li affarijiet, esperjenzi differenti, sewwa, u bida jħajjarni. U jiena naf li dan il-bniedem veru onest. Ara, dan dak it-tip ta' bniedem, din il-persuna illi la jitkellem, titkellmu biex ikellmek. Mhux il-ħin kollu jrid jgħid u juri kemm jaf, mhux dak it-tip ta' bniedem. Ġieli tkellmu qas biss ikellmek għax mistħi bniedem veru umli. Qed tifhem li jaf iżommu għalih. Għalhekk jiena naraħ bniedem onest, mhux bħal dak it-tip illi ħin kollu jrid juri kemm jaf u jrid jaqbes fin-nofs, le mhux veru għax hekk, le xejn minn da. Bniedem li ta' ftit kliem. Għajn ħares li bħala bniedem onest u kull meta konna naqbdu konversazzjoni jien u kont nagħlaq ħalqi u noqgħod nisimgħu jiena. Darba minnhom poġġejna fil-karozza u beda jgħidli hekk. U dak kellu konfidenza biex konna ħbieb aħna sewwa u għadna ħbieb infatti. U beda jgħidli kif tagħmilha din insomma u tant ħajjarni u kont għaddej minn dik il-fażi paċifika dak iż-żmien. U mort id-dar, tant kont entużjast. Għamilt l-alarm fi 3 ta' filgħodu, bum, u fi 3 ta' filgħodu, hekk ara. Mela, it-teknika hekk kif għamilta jiena kif qalli biex nagħmilha da, u li għadni nuża. Toqgħod fuq is-sufan fuq is-sodda sewwa, rilassat, wiċċ il fuq kif nagħmilha jiena wiċċ il fuq. Idejk tpoġġihom ma' ġembek sewwa, mela inti mitlu hekk, idejk tpoġġihom ma' ġembek, mhux imsalbin fuqek, jew inkella saqajk mhux imsalbin, ħalli d-demm jibqa' għaddej u l-enerġija ta' ġismek tibqa' għaddejja ma ssibx angli u blockages u hekk sewwa. U inti meta jdoqlok l-alarm tal-mobile bil-intenzjoni li tilħqu mingħajr sforz ta' xejn, mingħajr refer ta' xejn kemm taqbdu, pop u titfieħ. Ħalli ma tellef lilek innifsek. Issa, inti tagħmel l-alarm dak il-ħin fi 3 ta' filgħodu, fis-satej ta' filgħodu, fl-4 ta' filgħodu mhux għax huwa ħin opportun le, illa għaliex inti dak il-ħin ġismek raqat. Però jekk se tqajmu għadu għajjin irid jibqa' rieqed, irid jorqod xorta jrid il-mistrieħ, però inti issa la darba smajt l-alarm u qomt inti nofsok imqajjem u nofsok rieqed. Għadek torqod. Issa inti se tuża ċertu mantra. Sewwa, din l-ewwel intenzjoni li tittamel, mingħajr ma kelli l-intenzjoni nagħmel xejn, ħloq din l-intenzjoni għax qalili dan il-persuna. Għalli jgħid fil-bidu ma rridx norqod. Għalli bqa' repetija. U jiena poġġejtek fuq is-sofan, għajt somma kif kont fuq is-sofan, kemm fast off tal-alarm, u għajt kif kont, u bdejt nirrepeti din il-mantra. Bil-Malti, ma rridx norqod. Mhux b'fommi, ġovija. Ġo moħħok. U għajnejja magħluqin. M'għandix idea kemm domt, però ħin qasir kien. U f'daqqa il-ħin inħoss din il-vibrazzjoni tal-anġli illi qatt ma ddejt minnha kont. Ma bżajċ. Però jiena bnidem kurjuż, il-mewt ukoll għandi kurżità kbira, sewwa, sa ċertu punt għandi daqsxejn ta' biża' però mhix dik il-biża' li tuhom ma nix mmut sewwa. U jiena x'kien esperjenzaj din il-vibrazzjoni. Asna f'xħaseb moħħi dak il-ħin, sewwa, u ħariext hekk. Semmek għaddi m'għaddex mill-paraliżi, sewwa, u qed nara l-ħajt. Mela jien għalejt, sewwa, għalejt. U qed nara l-ħajt, u għamilt hekk mingħajr ma rid, mingħajr ma kelli kontroll ta' xejn inħares lura u nara lili fuq is-sofan. La qed kemm stramp, la qed x'inhu jiġri xejn, qisu xi ħaġa normali. U qed nara l-ħajt ħanaddi minn ġol ħajt. U kif eżatt ġejt mal-ħajt, qed il-paraliżi, kif m'għaddejx minnha, bum! U rġajt mort lura. Imma dik l-esperjenza l-ewwel darba kienet biżejjed għalija. Mind blowing, issa ngħidlek, mind blowing di. U nagħmel lejl, il-bqija tal-lejl, nikbi mbikkem, ma nistax nemmen x'ġarali. Dik kienet l-ewwel bib li nfetaħ li jiena infatti kont qed nitkellem mhux ħanqod insemmi ismijiet persuna li jallem il-yoga u dawn l-affarijiet u meditazzjonijiet u hekk u għatlu.
Għalli inti nfetaħlek l-ewwel bieb. Għalli, sewwa, għalli bqaddej fuqhom, bqaddej fuq dawn affarijiet fis-sens ibqa' prattika. Għax jekk inti għamilta darba u se titlaqa' li għamil rnexxielek iġġib armejtu. Sewwa, bħal lingwa din, jekk inti qed titgħallem lingwa, tallimta ġibt id-digri tal-lingwa, sewwa jew iċ-ċertifikat u għamilt 5 snin ma tipprattikahx, jiġi jkellmek xi ħadd tgħidha x'inhu jgħid. Ma tifhimiex il-lingwa x'inti moħħok ħajja se jarmi għalem. Ma inti tibqa' tipprattika u jiena bqajt nipprattika sa dak il-punt sewwa. Imbagħad it-tieni darba għaddejt mill-paraliżi. It-tieni darba kienet full. Bum, dik fejn mort f'dan il-ġnien immakolat tal-bliħ. Femminna tal-paraliżi kif l-ewwel il-vibrazzjoni. L-ewwel tgħaddim il-vibrazzjoni, sewwa. Issa, il-paraliżi hija mela inti għandek il-nervous system. Ma niftakarix din il-paraliżi. Inti għandek il-nervous system tiegħek. Issa, biex ma noqgħodx nidħol f'ħafna komplikazzjonijiet. Inti meta tħoss il-vibrazzjoni, eżatt ma nafx tkun dik il-vibrazzjoni, però kif qed nifhimha jiena. Tixxejja le naf. Kif qed nifhimha jiena, qis niqbad xi ma nafx kemm il-ġig ħamer u jibda jredek trej. U buzzing ġo widnejk, kbar ġifieri. U mbagħad għaddejt mill-fażi tal-paraliżi. U l-fażi tal-paraliżi hija. Mela inti immaġina inti marbut. Meta ngħidlek marbut, letteralment tibboltjat laqqas iċċaqlaq difer. Assufa. Kull ma ċċaqlaq għajnejk. U ħafna minn nies din jibżaw minna, jittwerwru minna din. Hija għadda minna darbtejn. Il-ħeddiela bil-Malti. Eżatt. Mhix jassaċ il-ħeddiela dik. Jekk jgħidula. U xi tkun tal-ħeddiela? Ħeddiela Meta tipparalizza ruħek. Sleep paralysis. All right, ekki jgħidula naf li jgħidu. Il-bicċa tnaddija. Meta tipparalizza ruħek. Għax minn hemmhekk imbagħad toħroġ inti. Tnaddija, dik il-bicċa li tgħid. Tnaddija fl-ma sens, taqbiżha. Bajnejja magħluqa, nibda nara kollox blu fil-view għalhekk u mbagħad niftaħ għajnejja u kif niftaħ għajnejja ġifieri kif inħossni ħiereġ. Bum. Nkun qed nara li l-nifs. Xina ma ddejtx minna tal-paraliżi. Tkun għandek fil-bidu. Tkun għandek fil-bidu. Dawk huma l-ewwel żewġ tarġijiet. Ma l-ewwel tliet darbi bqajt fl-istess posti. Ma ċċaqlaqx dejjem naħares li għan-nifsi. Ġifieri ħriġt. Noħroġ. Jiena ħriġt ukoll l-ewwel darba, però ma ddejtx minna. Iva, l-ewwel darba jiena wasal fejn wasalt inti. Imbagħad ir-raba darba ġifieri qegħdin irrid nitgħallem xi ħaġa minnha. Għas kont naf fl-ħamur ġo ximkien jħorru. Ġinti ħloqt intenzjoni fil-raba darba. Trid nġib xi ħaġa minna. Qed nitgħallem xi ħaġa minna. Ma daqshekk bum, ġi post ieħor. L-istess kien mudla, ġifri blu fil-vjola, u rajt xi ħaġa hekk. Asna fil-diskrivja. Isa biċċaġina kbira. Estra? Imma test għamlet li. U kif ikkomunikajt, ġifieri? Mux biklimek dejt nismaħħa, ġifiri ma. Tismax klim dejt tisma? Saqsik setta domandi. Jena għatma rajt il-ħat. Jena, ma nafx, jena, għetnejlek kien min kien għalli għaxjara kord silver. Ma rajt lebda kord silver. Sissadni għatma għajt ma xaħat li tkellem mentita. Jien tkellem mentita. Lejna rajt ħaġa, xini ma nafx. Inti rajt u għol? Lejna rajt ħaġa fil-mera, ma nafx xini. Tini darba li rajt. Għaxin sejt, tant kienet esperienza kera li rajt ġol mera, illi dak il-ħin mill-ewwel instantanjament bum. Inti tinsix li mera portale? Ekku. Mela portale. Dak huwa bieb. Mera. U jekk tkun antika, iżjed u iżjed. Għax daw jinqabdu ġo fija l-entitajiet. Dim veru, tal-mirja. Jina l-mera li jem id-dar mottija d-dar. Għandi mirja zbija antiki, tattijom li. Jina nifemma. Eżempju għanna mera kbira fil-kamra tas sodda, mera tal-persuna jitissejja. Mottija fil-għodu, għarrajtik xifa, pero matul il-lejl tattija. Għax tibza minna. Fattaw minn jgħid l-għas television fil-kamra tas sodda. Ej, mux ma nħallix television jina n-nena tijaj. Imma iva, għaw minn asfriġ ma' Però s-sabiħa kienet kif literalment li mawx għaw minn. Kif ħarist met unara di ħaġa instantanjament tħalt. Tajli xrajt, imma rajt ħaġa, niftakar li rajt ħaġa xini ma nafx nispjegalek xini. Imma tħalt, twerwir dak il-ħin. Ġifieri
Jien darba bisser Din id-darba ta' darba biss jien nexxiet li. U rajt dil-inti, u xrajt eżatt. M'għandix idea, kif, m'għandix idea. Naf il-ħarist lejn Esperienza. naf kemm se taddamet. Tifhimni, jien naħseb li inti taraħħa twila, ma fil-verità naħseb tkun Taf li qasira. qasqat ma żammejt rendi konta kemm Taħin, kolletum li Raf li nista' raf li naf. Inti kif spiegajt li inti, għax inti isek, mux għax it-tajmjaj ta' xrit it-tajmjaw. Eżatt, raf li. Għax inti kombinazzjoni rqat fit-tal-ħin, taf li rqat f'dak il-ħin, u fit-tal-ħin għajmek missierek. Eżatt. Allura jett, l-allu, jisu Ej, kellek staj let kwarti kalkula, sija, jisu stra kemmi bene, twila. Jien qasqat ma kelli l-intenzjoni, jem kalla dit li minn ħanżom ħanara kemm minn dum. Għax meta għamilta dejjem għamilta b'mod spontanju, mux minn fil-għodu ngħid illum rrid nagħmilha. Għax hekk ma jirnexxilix. Inkun għaddej minn fażi ngħid issa, bum issa. Għax issa l-ħin, jekk noqgħod nippjana ma Naħseb li jiena nagħmilx. ħażin qed nagħmel għax jiena qed ngħid. Għax kollox ħinu f'waqtu. Tons tibda kif. Jien palissa mhux qed nuża tons, jien għadni għaddej qed nagħmel il-gateway experience. Merħila, dika mhux biex nagħmelha ġifieri meta waqt li nkun qed nismagħhom. Jien li qed ngħid pereżempju ħanidħol norqod ngħid ħanagħmilha llum. Hekk, ma xejn norqod. Ġifieri inti dak il-ħin tkun ħatorqod. Mhux fis-sens tipprepara ma preparax minn qabel. Le, għax jiena din inħossa wkoll li l-affarijiet għandhom isiru f'ħinhom. Sewwa, dik hija importanti. Jien kol ħin nipprova, kull meta nkun ħammur. L-ewwel darba l-oħra kont għatlek dak is-simbolu tal-ħames ħobżiet u żewġ ħutijiet. Kollox ħinu fuqtu kemm għandek bżonn jekk inti l-ħin ma jiġikx biex tieħu dik il-porzjoni ma toħodiex, m'għandekx ċans, tista' ddum tittalab biex ma toħodiex. U inti Għax tista' taffettwak ħażin. qatt ġifieri qatt ma tqajt ma xi ħaġa li kellek konversazzjoni magħha. Le ta' Qatt. qatt. Mor f'postijiet differenti, iva, f'postijiet veru sbieħ, però qatt ma ntqajt ma' ħadd. Xorta qatt ma rajt xi ħaġa meta mort hemmhekk ma kien hemm xejn definit, jiġifieri ma kien hemm xejn Jiena, li jien li rajt shapes u affarijiet oħra li nista' int kemm il-darba rnexxiet lek li? 4 darbiet. 4 Tliet darbiet. darbiet bqajt fil-kamra, darba l rajt. Bella ħanajdlek, tix ngħid nibdew mill-ewwel punt. Nibdew mill-ewwel punt. Sewwa, mela. Inti tinsiex illi jekk inti mela il-ħajja spektrum ta' dimensjonijiet differenti. Tajjeb, naqblu hemmhekk? Issa, jekk inti qed tara xi ħaġa fl-astrali, fil-kamra tiegħek, mela dik qiegħdem fil-renju fiżiku fil-kamra tiegħek. Ġifieri inti titnaddaf hemm ġew. Però raba darba mort x'imkien fejn ma nafx assolutament. allura. La rajta fil-mera. Iva, titnaddaf. Ġifieri Di tal-mera ma nafx. Għax dak il-portali prova tiegħu prova. taf xi Ma stax nattija. Għaliex? Għax kbira, parti mill-gwardarobba tiġi. Alright, fimtek. Taf xi Għandna sekonda mera uħra unek din-naħa. meta tkun billej il-buskett, eżempju, jew x'imkien fil-ġan. Imma jkun kullum kien modlam, hekk kont isni jkun hemm naqra shades ta' daw. Jiena mort ta' ġorenju hekk. Fejn mort? Mort naf xettajt. Oh, le. Jiġifieri inti mhux fil-kamra. Le, Jiġifieri darba din l-entità darba le. li L-ambjent tiegħu ambjent differenti kompletament. Ir-raba Jien darba. il-kamra bdejt nara, per Le, ma eżempju. jien taf x'qed nagħmel, qed inħallat inti darba kellek esperjenza oħra, meta Ejja, qed ma rajt xi ħaġa insa fil-kamra. dawk. Ir-raba darba, irnexxi li nimxi. Mur x'imkien ieħor. Irnexxi li mmur x'imkien ieħor. Issa, fejn mort, kien jista' kiet ġoġolna modlama b'naqra shades ta' dawl. Hekk kont Jien isni. qed nara stramba ħafna di. Jien qatt ma mort x'imkien ieħor. Żgur dejjem- mhix ħolma di. Le, mhix ħolma, kont awwer. Kif m'għaddejx mill-paraliżi jistra? Ma s jena di li kont awer, jena. Jiena tnaddi minn l-paralisi. Jien di li kont awer. Tnaddi, ħani li kif tnaddi minna jena. Jien xin nħossni ħriġt. U mbagħad niftaħ għajnejja. Le żamm daqsxejn. Il-paraliżi li Mhux hekk tħoss jgħidlek. inti kif inhi? Xiġifieri. Literalment tipparalizza ruħek ma tistax tiċċaqlaq, għajnejk biss. Ġamjat, laqqas għajnej, jena Le, laqom għajnejk għajnejja. tibda sejrek. Nalaqom għajnejja. Tibda sejrek inti bajnek, però inti ma tistax tiċċaqlaq. tkunx tista' tiċċaqlaq, Immaġina hemm miljon qoddiemek. U inti marbut bil-ktajjen. U dara li uneħen kollu miexi lej. Ejwa, le, U tnaddi inti minna. ser. Mbagħad kif Ma inħoss. tistax tiċċaqlaq, dak it-tip. Jisu xi ħadd qabad li kum meta jkollok liżar fuqok, u jaqbad li naħollok il-liżar. Meta noħroġ jien hekk inħossni jisu xi ħadd qabad il-liżar u naħħih minn fuqi. U niftaħ għajnejja men. Kulħadd esperjenza differenti.
Jien li qed jgħid li kont konxju. Istja, per eżempju, meta jkolli daw il-lucid dreams, jien jew bħalma kelli nhar is-sibt li għadda. Jien kon naħlef illi rajt tal-mara titkellem. Konċert li jiena kont imqajjem u qed inħares liha u tinkellema. Ġifieri bekk kultant narġa' naqa' xettiku u noqgħod ngħid imma dieħlhom ta'. Fim ġirid ngħidlek, għax imbagħad isek għamilt esperiment, ma rnexxielek, x'imbagħad daqqa waħda rnexxielek xi ħaġa oħra u tibda tgħid imma jekk jiena kont konxju, kont konvint li jiena kont konxju, kont naf li qed tkellimni l-mara. Imma ma kienitx qed tkellimni l-mara, ma kienitx. Ħlomt allura mela jien. F'dal-aħħar 3 xhur, eżempju, jiena 3 ħolmiet. U kif qomt? Fis-sens bħal meta tqum minn raqda? Bħal meta qomt minn raqda. Anke bħal meta għamil di l-astral projection jien. Qomt meta nstabat fuq is-sodda. Ġifieri dak il-ħin stess, kif qomt? X'ħassejt? Kif ħassejtek? Ħassejtek Xuftejja stramp? ħafna. Ħassejtek stramp? Xuftejja jnemnu ishom imtarxin. Ħassejtek beżan? Għal ta' nhar is-sibt tajt jew Għax taħseb jiena l-astral projection. Ta' meta għamilt għax qed inħallatom. Ta' nhar is-sibt tal-mera? Tal-mara. Tal-mara. U tal-mera kienet oħra. Le dik tal-mera dik ilha nara xi xi. L-ansija tal-mera. Ta' nhar is-sibt. Għom beżan, żgur, ħolma kera. Inti issek tiddistingwixxi bejn kif tqum minn ħolma tal-biża, stramba, sewwa li tibqa' ġo moħħok, illi tqum b'ċertu feeling jintejt il-Madonna x'ħolma kelli. Kienet tal-biża. Dajt l-ostja li kemm kienet kera, pereżempju. Illa li x'inti se tqum bl-istess feeling mill-astral? Inti, mela, jekk se tipprova tispjega lil xi ħadd li mesperjenzaħiex u se tispjega ħielu da mill-ewwel sa jiġġudika din ħolma. Għax ma ħassx li ħassejt inti. Jekk jiena naf x'distinzjoni hemm bejn ħolma, il-feeling ta' ħolma meta tqum u l-feeling ta' astral meta tqum, inti ma tkunx rieqed fal-astral meta ngħidu tqum mhix tqum qomt mir-raqda, mhix dik ma tqumx. Jew tistembaħ, inti tkun aware tiegħek innifsek dak il-ħin, jiena nistab dak il-ħin jekk inkun x'imkien nista' naqbad u nqum. Mela allura jiena mhux fuq is-sufan dak il-ħin għax jiena għandi r-rieda li nqum minn fuq is-sufan x'ħin irrid waqt l-astral. Meta tkun bl-astral xorta tisma' l-ambjent sound ta' madwarek. Kollox qed tisma' inti aware ta' kollox. Jekk jiġi xi ħadd fil-kamra u jixgħal il-fan tħoss il-fan fuqek u jitelfek imbagħad. Ejwa, dik waħda. Inti aware mhux bħal meta tkun rieqed. Mhux bħal meta tkun rieqed u jiġi xi ħadd ħdejk u ma tkunx għax rieqed traqda mhix hekk. Astral taf x'inhu jiġri f'ġismek tħoss. Ħanajlek kif. Taf li qiegħed rieqed fuq is-sofan inti. Sakemm kont qed nivvibra kont konxju, ġifieri kont naf li għadni mqajjem. Però kif ħriġtu mbagħad, kif tħalt, anzi, kif tħalt isni qomt minn ħolma. Ġifieri sal-vibration stage. U nqalajt konxju, għadni konxju, qed narani barra. U inti il-mistoqsija qiegħda kif tħalt lura? Kif tħalt lura. U għandek dubju x'kienet din l-esperjenza? Għandi dubju jekk ħlomtiex jekk hux vera għamilt l-astral projection. Naħseb jiena dik inti tirrispondi għall-mistoqsija x'jiena ma nafx ħassejt eżatt. Jien ma nistax ngħidlek isma' hekk jew hekk għax m'għandix idea. Jien ma ddejx mill-paraliżis li għadt inti. Dika ma niftakariex għall-inqas. Il-problema tiegħi li jiena ma noħlomx tieni noħlom ħafna jien. Problema li jien ninsax noħlom. Minn doqbad noħu dawk il-filmna tal-ADHD ħlomt 3 ħolmiet u għetlek bihom. Dieta biss. Arġi bdija di. Jien ma noħlomx. Minn doqbad daw il-filmna tal-ADHD. Mela dawk stimulaw lek. Ħlomt 3 darbiet, kelli 3 ħolmiet. Imma l-pija jien ma noħlom xejn. Issa waqaf. Mela dik ovvja li mill-pinnoli. Dawk il-ħolmi huwa rajt. Imma l-aħħar waħda ġifieri kont aware, għetlek li kont aware sakemm daħal missieri. Ġifieri u fetaħ il-bib. Ġifieri inti għat li l-ewwel għat li kellek 4 astral projections. Issa tlieta minnhom qed titfaħħom fuq ambjent ta' ħolma inti. U waħda minnhom qed tikkwalifika bħala astral. L-erba' l-huma kont aware tal-ambient sounds. Dejjem kont aware tal-ambient sounds, ġifieri. Fl-erba' l-huma. Fl-erba' l-huma. Waħda minnhom infatti qabdet tajjathom minn Michael u qont. U sissa sal din il-ġurnata inti meta kellek l-aħħar waħda l-berak l-ula? Is-sibt. Is-sibt, tajjeb, mela. Mela isu sal-fażi li għaddej minna bħalissa.
Issu għadhom qed jirnexxewlek għax dan jiena nista' nitkellem fuqi, mhux kulħadd tista' tiġi l-istess. Sewwa jiena eżempju bħalissa ili snin ma tirnexxilix. Ma tirnexxilix. Sewwa, bit-taħwit li hawn ġod-dinja bil-vibrations li qed ikkissrulna kollox, il-vibrations ħażiena negattivi ta' jiena fanki id-dar, l-smart meter, il-computers mixawlin, bozzos u hekk daw kollha jaffettwawna lilna. So allura inti l-enerġija tiegħek qed titelfu wielek. Tajjeb dika titkun ħafna wer tagħha dik il-ħaġa. Illa għaliex għalhekk l-ewwel semmejtlek hawn isaqqas fridge m'għandhom id-dar, u waqqas televisions m'għandhom id-dar, illa għaliex il-waves tal-Wi-Fi speċjalment dawk qed ikkissrulek l-enerġija tiegħek. M'għandi xejn fil-kamra. Mhux fil-kamra. Inti jekk qiegħed fid-dar, fil-kamra tiegħek, u għal-mod tal-kelma il-mobile tiegħek għandek mela il-modem qiegħed klettik ma mar il-bot. Mela l-Wi-Fi tiegħek qiegħed jippenetra l-ħitan u qed jilħaqlek il-mobile tiegħek. Li qed jilħaqlek il-mobile jilħaqlek ġismek ukoll. Ir-radjazzjoni tal-Wi-Fi dik diġà tkissillek il-vibration tiegħek. Però jien li notajt eżempju, jekk provajt tagħmel il-darba, kemm il-darba provajt norqod kemm li tajam li kit, jiġifieri. Nexxiet li 4 darbiet. Meta nibda it-tones ma jirnexxilix. Meta naqbad l-istess tones li rnexxili l-ewwel darba, jirnexxili. Dik li hija. Sibt armonija f'dawk Silqas it-tones li tajt li fuq mhux qed jirnexxuli. Jien taf x'rid tinsaqsik ukoll. Astral projection u remote viewing. Ma mhux l-istess ħaġa. Mhux l-istess ħaġa. Astral projection hija intensa xi personali. Qed mur inti. Remote viewing isa daqsxejn ta' ċajta nara jiena. Jiena xettiku ħafna fuqha. Però dil gateway experience is-CIA kienu jużawha, kien jismu Project Gateway. Ġew dokumenti. U jużaw dawn it-tones insomma li bdejna nsemmu. U daw kienu jużawha insomma. Illum il-ġurnata issa reċenti jew il-ġimgħa l-oħra dok hemm ħareġ ktieb jismu Imminent ta' ċertu wieħed Lou Elizondo li kien former ATIP kien ġifieri wieħed imlaħħaq sewwa fuq l-istudju ta' UFOs u daw l-affarijiet. U dana fil-ktib tiegħu qal anke f'intervisti qal li hu kien trenjat bħala CIA agent biex jagħmel remote viewing. U qal kienet tirnexxielu. U hemm ħafna aġenti li huma trenjati biex jagħmlu remote viewing u xi ħaġa li jiena ma tantx tinżil lija wkoll l-Amerikani ġu ċertu postijiet segreti bħal ħansemmi Area 51 għax kulħadd jafa. Daw għandhom aġenti ta' CIA li jagħmlu remote viewing biex jekk inti tagħmel remote viewing ġo Area 51 għalhekk hija stja ċajta. Huma jkunu qegħdin ġo l-astral realm. They make sure li inti bħal astral traveler ma tiġix hemmhekk u jkeċċuk bħal speċi. Li jiena nara ma tiffunzjonax bi bniedem wieħed. Dina tiffunzjona b'żewġ persuni għal mod tal-kelma, remote viewing. Jiena asqat ma provajta, asqat ma studjajt fuqha ġifieri. Jiena kif nifhimha jiena il-remote viewing, dina naħseb jiena taħdem b'żewġ persuni mingħajr ma tkun taf. Kif qed nipprova nifhimha jiena issa, qatt ma tħalt fiha jiena ġifieri flami miexi hawnhekk ġo kamra mudlama. Naħseb jiena li tkun hemm it-tieni persuna, illa li jekk jiena minn hawn kif nista' nara 4 mil il-bot. Għal-mod tal-kelma. Remote viewing kif hija spjegata hija din. Illi jiena nista' jekk jiena pereżempju trenjat biex nagħmel remote viewing u inti tibatni Mars. U tajli x'inti tara. Santi minn l-Ostjahajmer li l-ekxinna rajna fuq Mars, mux ħatmu inti. Fimt? Imma jek jena naqbadlek dak il-whiteboard, impinġilek xaħġa u niktiblek xaħġa. Nitfaxħulek innaħa l-oħra. U inti ħatamer remote viewing, u inti ħataj li xie ktibtlek jena. Fimt? Għajt, mela l-lura. That's remote viewing. Jena inxabba ħafna ma' astral projection, għax in a way, inti, you are still traveling in the astral realm.
kif nara ħajjien ta' ġifieri, issa jiena. Alright. Dan jurant li jiena ngħidlek. Nifhmek. Jiġifieri ifhem, ma nissorprendi ruħi b'xejn. Għax il-bniedem tant huwa magħmul illi kapaċitajiet illi jimmeraviljawk. Kapaċitajiet illi ftit ħarġu. Illi illum jgħidu iwa tista' tagħmel hekk. Il-bqija dawk li huma bombastiċi jgħidulek biex il-Madonna ħireġ ġej bl-astral u ġej bil-remote viewing. Jiena konċettiku ħafna ta' ħafna affarijiet. U esperimentajtom u rnexxew, fosta waħda minnhom is-CA. Però jekk se titkellem ma' persuna akademika li huwa litteralment mitfun f'dak li tgħallem. Ejja, ma dak għasek iġiblu għaljen hand in hand muħajjemnek. Infatti dawn huma l-iżjed nies li huma jibsa li biex jitilgħu it-tilitarġa. Dawn qed jgħixu fil-materjali biss. Dawn dak li joħroġ barra mill-box mentality ma jgħalihom ma jeżistix. Sewwa, l-idea tagħhom taħbat mal-ħajt tal-box mentality, bum, u terġa' tiġi lura, mela laħabat, mela m'hemm xejn. Titla' mal-ħajt u tara x'hemm biex tara biex tinduna. Għalhekk kux reali del ħaġa, x'jekk vera reali l-esperjenzajt jiena, biex qed ngħid isma' esperjenzajt u vera jien. Irrid inkun naf jekk hux vera reali l-esperjenzajt jiena, x'jekk esperjenzajt jiena huwa reali. Fakkin hemm xi ħaġa. Għax aħna fil-verità minn qed jismana nitkellmu. Ibqa' foka fuqha. Irrid ninsib mezz ta' kif tajtaw, tikkonfermaħħa. Tikkonfermaħħa. Jismana bħalissa tgħidaw 3 imġienen. Ekku. Imma ħanajdlek inti biex tikkonferma di, tibqa' tiffoka fuqha. Mhix ħatoqgħod tipprova taqta' jew tara xi video fuq YouTube jew taqra xi ktieb għax dak li kiteb il-ktieb qed jirrakkonta l-esperjenzi tiegħu. Eżempju, jiena meta għatlek it-teknika biex tippruva buċċek il fuq ma ħadmitlekx. Għada li qed jikteb il-ktieb qed jgħidlek x'għadda minnu mill-esperjenza tiegħu. Jiena jekk ħanajdlek eżatt mill-A sa Z x'esperjenzajt jien tgħidli isma' ma taħdimx ta'. Bullshit kollu li tgħidli int mhux veru. U tibqa' xettiku. Għax jien x'qed ngħidlek. Ipprova iffoka fuqha bil-manieri tiegħek. Kif tħossok komdu inti. Imma issa ħanitkellmu ukoll kif tipproteġi lilek innifsek. Issa inti anka mela, eżempju. Ħireġ fit-triq, ħadd itgħallem il-karozza l-ewwel darba biex nużaw vettura sewwa. Inti ma tistax taqbad titla' f'karozza u issuqha. Għaliex? Għax jekk ma tafx is-suqa, ħatifqa' lil xi ħadd ħatinfaqa' inti u jew ħatoqtol lil xi ħadd. Sewwa, issa fl-astra l-istess ħaġa inti għandek din il-vettura mhix di tad-demm u l-laħam, għandek il-vettura astrali, il-ġisem astrali. Jekk ma tafx is-suq. Ħansaqsik xi ħaġa oħra ġast. Mela le. Meta tajt il-ġisem astrali qegħdin nitkellmu fuq l-ispirtu. Mux il-ruħ, u xek. Le, mela, għanajdlek, mela, inti. Għax dina xaħġa li naħseb il-nizem. Mela, jena unek għamil daqxejn ta' penġija zejru, ħra unek taraw taraċ, biex nispiega dawn l-iċsma li għanna. Mela, unek għandek taraċ, sewa, issa. Għandek l-ewel dimensjoni, it-tieni dimensjoni u it-tielet dimensjoni dawk, il-klieta f'daqqa jiġu it-tielet dimensjoni maqsumin fi klieta. Issa xej jfissru daw. Aħna fil-bidu net. Mhix fil-bidu ta' dan il-ġisem. Saw biex nirrispondi din id-domanda tiegħek. Tal-ġisem. Għax nis jitfixklu f'dawn l-affarijiet. Eżatt, mela antu wielhom pass aħna sewwa. Mela, għandek dawn it-tlieta. Sewwa dawn it-tliet tarġiet, l-ewwel, it-tieni u t-tielet. Min aspett ta' dimensjoni dawn jiffurmaw it-tielet dimensjoni li minna nifissa din qed tinkapsula l-ewwel dimensjoni u t-tieni dimensjoni u t-tielet dimensjoni. Mela, aħna jekk għandna l-potenza u l-kapaċità li nidħlu fl-Akashic Records tagħna minn aspett ta' meditazzjoni u għal minn ma nafx huma Akashic Records hija il-memorja kosmika, collective consciousness. Sewwa, issa il-collective consciousness tiegħi issa qiegħda ġo locker hemmhekk jien għandi aċċess għalija u naf il-memorji tal-ħajjiet preċedenti kollha li jgħext jiena. Sewwa, mijiet ta' eluf ta' snin ilu. Sewwa ġifieri minn din il-ħajja.
sa 300,000 sen ilu, jiena kont qiegħed f'galassi oħra, qed ngħix f'ġisem ieħor, f'forma oħra, f'ħajja oħra. 500,000 sen ilu kont qed ngħix imkien ieħor. Sewwa, ġifieri aħna il-memorji tagħna ma ninsewhom qatt. Dan il-moħħ preżenti korrenti m'għandux idea. Ara kux ħanajt sew, hija li tallem l-istudent ir-repeater. Għax inti semmejt ir-repeater l-ewwel. Ir-repeater imma dika meta bniedem mela. Għax inti tinkarna meta tinkarna, meta persuna ma tiġ titgħallem, din nista' niftħu fuqha u ejja nħallu ħalli niftħu fuqha meta nidħlu fil-pjanuri tad-dimensjoni astrali. Għax dak nista' niftħu fuq immorru direttament fil-pjanura astrali u nitkellmu b'mod dettaljat fuq il-pjanuri differenti li hemm. Sewwa, fakru ili għax ninsa. Għax nibda naqbes minn ħaġa u l-oħra. Sewwa u ninsija, fakru ili di. Għajdu l-eżempju nitkellmu fuq il-pjanuri tal-astrali u niftħu daqsxejn fuqha wkoll dik. Mela, aħna jekk immorru fil-bidunett sewwa se nsibu illi l-ispirtu tagħna u r-ruħ tagħna mela r-ruħ hija l-ħajja, l-anima u din tirresjedi toqgħod fid-demm. Sewwa fid-demm. Id-demm huwa id-dar tar-ruħ. Hemmhekk toqgħod ir-ruħ. Infatti jekk tiżvina totalment tmut inti. Jekk inti qiegħed tmut u ħarriġlek ħafna demm, pop ħajamlulek transfusion ta' demm mill-ewwel. Għax ruħek qed titlaq. Litteralment qed titlaq minn ġo fik. Mela inti qed tirċievi doża ta' demm biex qed jissupplixxik bid-demm biex inti terġa' tirċievi il-ruħ li għandek terġa' tija dik is-saħħa. Infatti l-antiki ir-ritwali niftakru fir-ritwali tad-demm. Għal xiex jagħmlu r-ritwali tad-demm? Hekk, għal xejn bla nisif. Qabel kienu jagħmlu kollox b'sinifikat warajh, sinifikat simboliku eżoteriku, nidħlu fl-okkult. Sewwa, id-demm jew biex tmaqdar jew biex twaqqannejk, jew inkella biex tiglorifika jew biex tolli l xi ħadd. Għax id-demm inti tista' toqtol lil xi ħadd peress li billi toħodlu demmu, sewwa tixroblu demmu, xrobtlu ruħu, jew inkella tagħmel sagrifiċċju ta' demm biex tonora lil xi ħadd. Sewwa, għandek iż-żewġ kunzetti differenti. Jew sa tiglorifika jew sa twaqqa' ċajt. Bid-demm, is-sinifikat tad-demm isib ruħu fir-ritwali tad-demm, meta jsiru sagrifiċċji tad-demm. Ġifieri ir-ruħ qiegħda ġod demm. Il-konxu huwa l-ispirtu. Sewwa, din inħobb insemmija wkoll. Fil-Bibja għandek il-konċett taż-żewġ siġrijiet. Għandek is-siġra tal-erf u s-siġra tal-ħajja. Is-siġra tal-ħajja hija id-demm, ir-ruħ. U għandek is-siġra tal-erf huwa l-konxu, l-ispirtu. Waħda mingħajr l-oħra ma jsir xejn. Sewwa, issa. Mela allura aħna jekk ħanafsu rewind u ħammorru lura bum fl-oriġini tas-sors tagħna tal-ispirtu u tar-ruħ tagħna, aħna x'konna? Ġejna bniedem mill-ewwel fil-bidu fl-ewwel ħajja li esperjenzajna, aħna konna bniedem leha. Aħna konna building block, mikrobu. Qed immorru lura, jiġifieri fi żmien il-preistorja. Mhux neċessarjament ta' din id-dinja, ta' xi pjanet oħra. Sewwa, aħna konna mikrobu. Konna alġi. Xi ħaġa minn hemm bdejna aħna u ma bdejna nevolvu. Mela dak l-ewwel pjanura, l-ewwel livell, l-ewwel dimensjoni. Konna aware. Aħna ġejna aware tagħna li aħna qed neżistu warrajt, però ma nafu xejn iżjed minn hekk. Inti jekk jien naf nemmlu għal-mod tal-kelma, qiegħed fl-ewwel livell li huwa veru. Aħna ġieli ngħidu, eżempju l-Buddisti jemmnu illi, ħafna tipi ta' Buddisti, però Buddisti partikolari jemmnu ta' Tibet, illi ma joqtlux il-ħajja, jekk jaraw nemlu għaddej, Bl-xkupa. Sewwa, jien hekk nagħmel ukoll, jien hekk inkun qed niknes u nara nemlu. Il-lallu s-sadi nkun maġġel, natlaq dik il-biċċa u marna tgħidli dan mhux qiegħed sew, kif mhux qiegħed sew. Iva, nirrispetta l-ħajja, kemm miżejra.
Sewa, dik sinifikanti mhix insinifikanti għax nemlu. Sewa, dak in-nemlu għandu konoxxenza żgħira, qiegħed fl-ewwel dimensjoni aħna hemm konna xi darba. Aħna hemm konna xi darba. Issa, fit-tieni dimensjoni, sewa, l-aspett ta' konoxxenza tagħna anke l-ġisem tagħna għandu iżjed u suprem iżjed. Annimal din id-dar, mhux insett, annimal. Sewa, fit-tielet livell ġejna ewer mhux tagħna biss, ġejna ewer ta' kollox issa. Nafu x'inhu jiġri, għandna raġuni, hemm raġuni għal xi xiena jien naf qed naħdem. Annimali jew inkella iljun. Da ma jaf xejn li fjoqgħodlok riqet hemm ġurnata sħiħa x'in jara xi ċervadja pop imur jiġri warajja kollha dik għajtu daqshekk. Aħna bħala nies il-konoxxenza tagħna nfetħet u nafu x'irridu. Nibnu l-affarijiet, nieħdu baż bl-affarijiet li bnejna, irridu niġru l-emmulaw għax niddejqu ġo l-istess post, ara kemm aħna komplessi, il-konxu tagħna kemm kiber, mill-ewwel dimensjoni biċċa mikrobu hemm imqabbad ġoblata. Sewwa, u issa ġejna komplessi ħafna fit-tielet dimensjoni. Mela aħna bdejna minn building block minn hemm isfel. U wasalna saw. Issa, il-mistoqsija tiegħek kienet il-ġisem astrali. L-spirtu u l-ġisem astrali x'differenza bejniehom. Issa, il-ġisem astrali, inti ir-ruħ u l-ispirtu tiegħek qegħdin għalhekk l-ewwel għatlek jiena inti għandek biċċa minnek illi qiegħda f'kull dimensjoni. Dik il-biċċa minnek hija r-ruħ u l-ispirtu. Illa li x'aħna għandna ġisem f'kull dimensjoni. Sewwa, issa meta inti tmur tipproġetta ruħek, xi tfisser meta tgħid tipproġetta ruħek fil-astral. Inti mhux letteralment tlaqt minn hawn u mortem li ma tistax. Mela ġismek ħallejtu bla ruħ u bla spirtu, ma tistax, inti għandek kontratt ma' ġismek, meta dan il-ġisem għandu expiry date, dik l-expiry date tispiċċa, mela hemmhekk ir-ruħ il-ġisem se ir-ruħ l-ispirtu se jitilqu. Però inti mhux letteralment meta tagħmel astral projection tittoqgħod attenta għat-termini. Meta tgħid tipproġetta x'jiġifieri. Ġifieri inti diġà għandek lilek innifsek qiegħed hemm fl-astral, inti qed tikkomunika miegħu. Inti mhux tlaqt minn hawn. Le, inti mhux tlaqt minn hawn u mortaw u daħallejtu waħdu. Ma tħossok ħiereġ kif? M'għandux jaqsam. Inti li jkun qed jiġrilek qed tikkomunika miegħek innifsek hemmhekk għax aħna all powerful, aħna infiniti, aħna f'kull dimensjoni qegħdin. Qed tifhmu l-kunċett issa? Inti mhux mortem. Ġenti f'kelma waħda. Jekk irid immur nista' mmur fit-sitt dimensjoni. U ġismi x'sara waħda l-ġisem astrali tiegħek mhux qiegħed ġo fik allura, qiegħed hemmhekk ġo l-astral plane. Ekku. Mela allura ruħek u l-ispirtu tiegħek meta inti tagħmel astral projection jibqgħu ġo ġismek. Ekku. Inti bħalissa aħna. L-ispirtu b'kollox ittaj. Eżatt. Għax l-ispirtu huwa etern. Ir-ruħ hija eterna. Infiniti. Qegħdin kullimkien. Fl-astral, fil-kristalliku, kullimkien qegħdin daw. Mhux qegħdin magħna bħalissa biss. Ir-ruħ u l-ispirtu daw qegħdin kullimkien. U inti se tużhom kull fejn tmur. Għal-mod tal-kelma, as above so below fit-teknoloġija wkoll. Mela jiena għandi Netflix id-dar. Sewwa u sifirt x'imkien. U għamilt il-password mort jidnaf l-Amerika. Mela minn l-Amerika issa aċċessajt il-Netflix tiegħi li nuża Malta. L-istess ħaġa ma qbadx it-television u ġibtu miegħi u l-Amerika jiena. Bl-istess password jiena. Il-television ħallejtu hemm. Però jiena nuża n-network. Alright, għandek cloud, alright. Fimtu l-punti għak. Hekk taħdem il-biċċa xogħol. Fimtu. Mill-filosofija tiegħi issa l-verità minn jafa. Fimtu. Il-verità min jafa. Le, il-verità ma jafa u Aħna nippruvaw nifhmuhom il-filosofija individwata li jiena li tagħmel ħafna sens din il-ħaġa. Illi aħna qegħdin kullimkien. Tagħmel sens ħafna. Aħna qegħdin kullimkien, mhux jiġifieri għax ma proġettajniex ruħna f'dan il-moment mela aħna mhux qegħdin fl-astral bħalissa qegħdin hawn totalment kollha hawn li it-totalità tagħna qiegħda kullimkien. Mela jiena nista' mmur fejn irrid. Fejn irrid. Inti f'kelma waħda m'intix qisek qed tmur għax inti diġà qiegħed hemm int. Inti fil-verità kull ma tagħmel qisek qed titjunja ġo stazzjon televiżiv li qisek inti qed tgħid. Għadha fil-verità jiena hekk
jekk jien qed nara l-Italjano bħalissa ma jfissirx il-Kanali 5 mhux għaddej. Eżatt. Jien m'iniex qed junjat Dik il-konċett. fuq il-Kanali 5. Eżattament. Issa jien qed junjajt lejli nifsu fuq il-Kanali 5. Ekku. Alright, qed nifhmu l-punt tiegħek. Mela, guys, jena sal l-ħin għandi naqra tampen, ħajkellim mur. Għanna bżon nisiġijiet. Ejwa Kif? taf. Għandi dil-pajlon għajdis qatlitni l-lum, qatlitni. Jekk insibu mar sponsor għal tliet siġġijiet. Tal-ostja kieku. Xi ħadd jista' jisponsorjana xi għandna bżonn is-siġġijiet. Grazzi kif, grazzi Kit, ħajkellim ħallikom. Grazzi segwaċi, nispera li konversazzjoni zguħat komplut, tkun interessanti Jien naffej sejjer, ta' sejjer ta' mill-lastra, żgur. Sejna mela għobsu ma. Ħallilkom, guys, grazzi. Kif meta t-tinna t-proteġi ruħek? Fil-ma sens t-proteġi ruħek u xaħat t-tolbu ma nafx hemm xi tip ta' talba jew qed titlob lil xi entitajiet jgħinuk. Entitajiet tista' hemm jekk eżempju tkun familjari ma' xi entitajiet illi inti tħossok sikur u tkun taf minn huma sewwa jistgħu jkunu familjari tiegħek. Tajjeb. Dawn iva jistgħu jgħinuk. Kif għadna l-ewwel il-potenza tagħna minn aspett dimensjonali hija qiegħda kullimkien sewwa. Allura huma jkunu jistgħu jagħtuk protezzjoni relatives tiegħek li ħallewna sewwa u minn dak l-aspettiva tkun tista' titloba għajnuna. Issa nitkellmu daqsxejn kif titloba din għajnuna. Illa li hemm ħafna modi u manieri kif inti tista' tipproteġi lilek innifsek, mela hemm dak il-fattur li inti tista' titlob għajnuna esterna fis-sens esterna illa għaliex aħna mill-aspett individwali kif inħarsu lejn nfusna mill-aspett fiżiku aħna ngħidu ara dak Kate u dan Kevin sewwa mill-aspett dimensjon materjali sewwa, però fil-verità aħna ħaġa waħda. Illa għaliex inti meta toqgħod taħseb daqsxejn aħna qed ngħixu ġo l-istess infinità u din l-infinità taħdem b'dak kollu li hemm ġo fiha. Sewwa, anti għandek ekosistema. Jekk inti minn din l-ekosistema tneħħilha A mhix se taħdem bil-fors trida l-A jekk se tneħħilha D mhix se taħdem mingħajr id-D. Mela din l-ekosistema infinita hija formata minn kull wieħed u waħda minnha sewwa, ħafna minna ngħidu aħna qbes f'xi ħaġa oħra. Jgħidulek il-wirdin żejjed qiegħed. Sewwa pest idejja l kulħadd moqżies aħna nifhmu hekk. Sewwa il-kreazzjoni għamlet għal din il-kreatura għal xi raġuni li aħna ma nistgħux nifhmuha. Jiġifieri jekk din se neliminawha litteralment food source ta' xi ħadd ieħor fil-verità. Din sa taffettwa xi ħaġa l xi ħadd. Butterfly effect. Aħna ma nistgħux nifhmu ċertu affarijiet. Mela allura minn aspett kollettiv aħna ħaġa waħda. U jekk se titlob inti għajnuna, inti isek qed titlob għajnuna lilek stess, illa għaliex aħna ħaġa waħda minn dak l-aspett, min jrid jifhimha se jifhimha dik. Sewwa, issa. Inti tista' wkoll tuża l-potenza li tivviżwalizza. Għal tal-kelma. Tista' tuża ġeometrija sakra biex inti toħloq tarka, biex inti toħloq xi tip ta' oġġett li bih tista' tipproteġi lek innifsek, xi tip ta' swar. Min isemmi d-dawl abjad. Eżatt. Inti tista' toħloq sfera li tiċċirkondak, inti tiġi letteralment inkapsula ġo din l-isfera, ġo din l-enerġija, bajda, tleq, tiddi, sewwa, inti qed timmanifesta, qed ittija l-potenza biex din tkun it-tarka tiegħek. Però inti din qed tagħmilha b'mod intenzjonat. Qed ittija r-ruħ, inti qed tikkrea din, sewwa, bħal meta inti toħloq arma fid-dinja fiżika u b'din l-arma la ħloqta inti u tista' tużaha sikkina, revolver xi ħaġa, di tista' tużaha biex tagħmel kemm tajjeb u kemm ħażin. Inti fl-astrali jew f'dimensjoni oħra tista' toħloq għodot li jkunu kompatibbli ma' dik id-dimensjoni, sewwa, ħloqt tarka.
tivviżwalizza. Meta tivviżwalizza inti mbagħad timmanifesta. Timmanifesta fl-astral. Ġifieri din mhix xi ħaġa li ħadd tagħmilha kif ġibu laħaq, dawn huma prattiċi li inti tipprattikhom. L-ewwel tittaqbad tgħid mela ħanibda nivviżwalizza. Sewwa, toqgħod bajnejk magħluqa u tpenġi xi ħaġa, qed timmaġina xi ħaġa. U tagħmilha qabel ma tibda, ngħid sew. Imma mhix neċessar ma jirnexxielek ħa tagħmel kollox ma trid tipproteġillek innifsek, trid tikklirja moħħok u mbagħad sa tipproġetta. Insi għal tagħmel dawn l-affarijiet kollha. Inti dan huwa ritwal ta' kuljum. Għalhekk ħafna nies ma jagħmluhomx, ma jagħmlux fihom, jgħidlek ħallejni jiena wara ġurnata ħanoqgħod nikkommedja, ħanoqgħod nipprattika qis niblaħ, ma rridx norqod, ma rridx qed tifhimni. Allura ħafna nies huma kuntenti bil-ħajja materjali, sistematika li qed toffrilek is-sistema ta' kuljum u dawn in-nies ħafna minnhom sfortunatament daw ħajibqgħu imwaħlin. Terz biss mid-dinja se jiggradwaw għal raba dimensjoni u mbagħad minn hemm għal 5 dimensjoni. Dawn huma n-nies li huma motivati li jridu jiskopru. Illi jiena naf li għandi potenzjali oħra f'ġismi u jiena qed naħdem biex niskoprihom. Dawk in-nies li jgħidulek kullu mhix veru, jew ħanqod nitlef il-ħin, dawk jagħmlu huma. Xi darba se jaslu għaliha di, però għalissa qegħdin b'konxu għaw isfel. Meta se jaslu fil-konxu fejn għandhom jaslu biex jibdew jifmu dawn l-affarijiet u jiġu motivati biex jipprattikaw ċertu affarijiet, ikunu f'dak il-livell, mela hemmhekk se jagħmluhom, se jirnexxielhom u se jimxu, se jiggradwaw f'livelli oħra. Però inti jekk aħna nidru l-istess. Bħala nies nidru l-istess in-nuqqas tagħna jew inkella iż-żidiet tagħna ma jaffettwawnix b'min aspett fiżiku tgħid ara dak hemm spiritwali, ma jidirx li spiritwali aħna kollha l-istess, sewwa l-ispiritwalità ma tidirx. L-ispiritwalità qiegħda ġo fik. Mela allura inti ma tistax tgħid dan il-bniedem kemm hu avvanzat minn aspett spiritwali, ma tistax tinduna. Sewwa jew ħadd titkellem miegħu jew se tagħmilha miegħu jew se tagħmel connection miegħu, se tirreżonejtja miegħu minn hemmhekk biss tkun taf kemm hu spiritwali, hekkux falsi jew le. Dan il-bniedem. Però kif tipproteġi lilek innifsek hemm ħafna aspetti kif tipproteġi lil innifsek. Sempliċiment inti dawn huma kollha suġġetti ta' prattika. Sewwa inti ma tistax tagħmel xi ħaġa minnha ma tipprattika, anki l-astral minnha nnifisha. Aw minn ġietu l-ewwel darba rnexxietlu l-ewwel darba sewwa kif ġrali jiena, però kont għaddej minn dik il-fażi kombinazzjoni. Però jekk inti ma tkunx għaddej minn fażi illi tkun Seren. Li tkun qiegħed f'ċertu serenità, f'ċertu paċi, f'ċertu tranquillità f'ġismek f'moħħok, din mhux se tirnexxielek sewwa. Moħħok mhux ħajħallik. Mhux se jkun issinkronizat magħha din il-ħaġa, m'intix qiegħed f'ċertu livelli u frekwenzi li inti se tidħol fihom biex tidħol f'dik it-tip ta' meditazzjoni u f'tip ta' astral, insi għalli se tirnexxi di. Allura din hija forma ta' prattika ritwal ta' kuljum biex inti tipprattika kemm kif se tipproteġi lilek innifsek, tista' tkun kreattiv ta' din il-ħaġa, m'hemm xi regola jew xi gwida li trid tagħmel bil-forsek. Il-ħajja tant hija diversa, tant hija kreattiva, illi meta tmur fl-astral tista' tagħmel il-mirakli jekk trid. Tista' tgħid mhux hekk kollox. Tista' tifforma l-affarijiet inti. Qed tifhimni? U mbagħad fil-kristall, fil-5 dimensjoni, inti ħadd upgradeja, se tagħmel affarijiet illi persuna ta' raba dimensjoni se jaħres jgħid dan Alla x'kapaċi jagħmel, illa li aħna dejjem niggradwaw minn livell għal ieħor. Jekk aħna se nħarsu ħanati daqsxejn spunt fuq entità malinja biex ma ngħidx demonju malinja. Sewwa, kemm hu potenti ħafna. Aħna niġġieldu miegħu b'tip ta' armi, b'kruċifissjoni u b'simboli, però ma nirbħolux. Għax dan huwa iżjed powerful minna. Allura aħna ngħidu ma narawx u qed jarana. Kif ħan niġġieldu miegħu dejjek mhux qed narawh. Dik l-istess ħaġa bħal meta inti itħares lejn xi ħadd ta' ċertu supremazija, sewwa, u inti tinduna da ma inti tipprattika biex tasal hemmhekk. Ma tistax ma tipprattikax u qed tippretendi li jekk inti l-bajtra toqgħod tistenja taqaf ħalqek.
Sewa tittoħoda u tieħu l-opportunità u n-nies li mhumiex se jipprattikaw u se jqogħdu jitażnu u se jkunu xettiċi dawn se jtawlu iżjed l-evoluzzjoni tagħhom. Meta tajt tipproteġi ruħek imma. M'intix qed tipproteġi ruħek sempliċement fil-waqt li qed tagħmel l-astral projection, jiġifieri qiegħed fuq is-sufan, qiegħed fuq siġġu, qiegħed fuq sodda u qed tajt xi ħaġa biex inti qed tajt fil-ħajja ta' kuljum inti tipproteġi ruħek billi titlob lajnuna jew tiegħek innifsek jew ta' xi ħadd familjari tiegħek u x'hekk qed niflek sew jien. Mela, inti qed tgħid jiġifieri mill-ħajja fiżika. Fil-ħajja fiżika. Fil-ħajja fiżika tista' tipproteġi lilek ukoll b'daw ċertu ritwali. Infatti fir-reliġjon Kristjana inti qabel ma tibda tiekol qed tbierek l-ikel. Ekku. Qed tipproteġi lilek innifsek ħalli jekk hemm xi enerġija għax l-enerġija qiegħda kullimkien. Naf li daw jinstemaw redikoli, però dawn huma affarijiet realistiċi ħafna. L-enerġija li hemm madwarna u ġofina u li nimmanipulaw aħna waqqas biss inkunu nafu dik hija realtà. Bil-kliem li ngħidu. Eżatt, il-lingwa hija powerful ħafna. Allura inti meta qed tipproteġi lek innifsek billi mhux tbierek l-ikel, fis-sens qed tnaddaf l-ikel billi tgħid żewġ kelmiet b'imħabba, b'passjoni, b'intenzjoni sewwa, bl-istess mod qed tipproteġi lilek innifsek meta tiftaħ il-portal tal-astral. Jekk inti mort fl-astral u m'intix lest għalija, inti tista' tintaqa' ma' xi ħadd jew iġġib il xi ħadd miegħek. Issa, meta ngħidu nipproteġu ruħna. Min xi qed nipproteġu ruħna fl-astral? X'jista' jiġri lil Kevin li qiegħed hemmhekk fis-sodda waqt li jkun qed jittravelja fl-astral? X'jista' jiġrilu, x'jista' jattakkah? Mela, bħal renju fiżiku. Aħna eżempju fil-ħajja fiżika nintaqgħu ma' nies twajba u ma' nies ħażiena, nies li għandhom intenzjoni ħażina li se jesirquk li se jfaqqgħu lek xeba u jħalluk mal-art. Sewwa, hemmhekk nistgħu nsibu nies ħżiena wkoll. Sewwa għax in-nies li hawn hawnhekk hemmhekk qegħdin ukoll. Għaliex dawn id-dimensjoni tagħhom bħal tagħna qiegħda proġettata hemm ukoll. Ġifieri hemmhekk se nsibu nies illi mietu fil-ġisem, illi qegħdin qed jgħixu hemmhekk fil-lower astral realms, fil-pjanuri ta' isfel tal-ream astrali. Sewwa, però dawk li ġisimhom ma mietx li qed jagħmlu l-astral projection bħalek. Mhux neċessarjament qed jagħmlu l-astral projection, hemm nies li gradwati hemm bħalissa li għaddew mill-ħajja fiżika u telgħu dak il-livell. Però xort għax inti li tagħmel fil-ħajja fiżika sewwa dejjem se ġorru miegħek għalhekk il-memorja ma titlifa qatt inti, il-konxu tiegħek dejjem jiġri miegħek għalhekk qiegħed kullimkien il-konxu tiegħek sewwa jekk inti kellek difett fil-ħajja materjali dak id-difett bqajt tiġġorru miegħek hemmhekk. Però dan issa dan id-difett tittelbu inti għalhekk qiegħed fl-astral għax hemmhekk tal-emozzjonijiet intensi hemmhekk inti din eżempju dan ir-rejam fiżiku. Għalhekk hawn ħafna affarijiet hawn ħafna ostakli, illa li din id-dinja speċjalment id-dinja Earth sewwa hija dinja partikolari illi tittestjak minn ċertu livelli ta' emozzjonijiet illi ma mhux se tesperjenzhom f'dinja oħra. Faċilità korrettiva. Ekku, din id-dinja hija tant hija mimlija bl-emozzjonijiet densi. Intensi, għal xiex dejjem il-ħażin jirrenja ġo din id-dinja, għal xiex it-tajjeb qatt ma jiġi premjat, għal xiex it-tajjeb tarbija għada titwiled diġà mietet u dan ilu jagħmel ħażen għandu 100 sena u ma jrid imut. Għal xiex kollox jaħdem fil-kontra f'din id-dinja bil-kontra din id-dinja. Ġuri dawn huma affarijiet li jiġuna f'moħħna. Tgħid kif kollox fejn u Alla għax ma jagħmel xi ħaġa. Kemmu kattiv dan Alla mela t-tarbija tiegħi għadha titwilet ħadieli. Sewwa u t-tali ilu jagħmel tant ħażin. Isu glorifikat bit-tjubija u b'kollox da, kif jekk jaqa' fil-ħara jitla' fuq dan, ġifieri. Ġifieri għal xiex din id-dinja taħdemek fejn u Alla ma jidħolx fija. Dinja kollha natura. U din id-dinja hija tal-emozzjonijiet. Issa fl-astral id-dinja Earth emla qiegħda fl-astral ukoll. Ġifri aħna għalhekk l-ewwel jiena semmejtlek l-ewwel konna nemlu jew konna alġi sewwa. Ġifieri id-dinja xi darba bdiet minn hemm ukoll.
Id-dinja xi darba kienet mikrobu. Ma kienx dinja mill-ewwel din, sewwa din irrid nasal għalija wkoll. Mela jekk eżempju id-ert qiegħda fir-rejam fiżiku, ert qiegħda wkoll fir-rejam astrali wkoll. Sewwa, issa, inti meta se tmur fir-rejam astrali se tintaqa' ma' nies illi jistgħu ġisimhom il-fiżiku ta' 3 dimensjoni miet u huma qegħdin maqbud hemmhekk għax ma jridux jitgħallmu. Dawn jissejħu demonji. Dawn li jinteraġġixxu ma' nattru l-eterik. Ġifieri isibu portali, isibu opportunità biex jiġu hawnhekk u jippossjedu lin-nies. Għax dawn hekk jieħdu pjaċir. Bħal meta gang l-iskola jaqbdu ma' xi ħadd jibbuljaw dawn l-għena tagħhom. Dik li kont ħansaqsi għax di smajt ħafna mistoqsijiet fuqha. Jista' waqt li tkun qed tagħmel astral projection jippossessak xi ħaġa, jidħol xi ħaġa miegħek. Iva. Infatti importanti għalhekk inti trid tipproteġi lilek innifsek għax inti tista' tġib il xi ħadd miegħek. Iġġib il xi ħadd miegħek. Iva. Ġifieri jkollok qisu parasite. Ekku, eżatt. Jiggranfa miegħek u ġibu miegħek tkun taf. U jkun hemm dik l-invażjoni ġo ġismek. L-istess ħaġa nies illi jkunu għaddew minn near death experience. Smajt stejjer per eżempju li nies li kienu kważi ħajmutu kellhom dik il-viżjoni. Per eżempju l-ewwel meta bdejtajt moqqaftek, meta bdejtajt dik tal-ġnien, jiena ltqajt ma' persuna ħabib tiegħi, dana kien taħħart attakk, mhux xi bniedem li jitkellem bħalma nitkellmu aħna, ġifieri qatt ma smajtu jitkellmu fuq dawn l-affarijiet. U da semma ġnien ma semmix il-pjanti jkantaw. Pero kien għalli everything shimmers, għalli l-pjanti, għalli s-siġar, għalli kollox ileq, għalli bridge, xmara, għajn daw l-affarijiet nisimaw, meta nibdew nisimaw stejjer antiki tal-ġenna. Bniedem mar il-ġenna, ġnien. Il-ġenna xini? Ta' fejqeda l-ġenna? Min aspett realistiku. Min aspett realistiku, għara, il-musulmani sejħu la paradise. Paradise minn l-aspett dimensjonali, astrali, huwa l-ola pjanura ta' raba dimensjoni, il-dimensjoni astrali. Dik hija l-ola dimensjoni, il-paradise, il-ġenna hija l-ola pjanura ta' raba dimensjoni. L-iżjed pjanura baxxa, insejħura minn aspett reliġjuż l-infern. Sewwa, mela inti il-renju astrali u maqsum fit tnejn. Għandek biex intuħ visual, sewa il-moħ biex jifima għandek minn nofs. Il-fuq għandek il-pjanuri, livelli minn nofs il-fuq. Skont inti kifext l-evoluzzjoni taħajtek fid-dinja fil-rejam fiżiku, sewa inti setmur fil-pjanuri minn nofs il-fuq. Jekk inti għal-mat tal-kelma persuna li għandek jenna vizzi biss, se tibda, eżempju ta' tnajlek, ma nafx kifini, ma inti se tibda minn nofs. Allura inti ma tantx għandek x'titnaddaf. Però minn nofs l-isfel mbagħad se jibdew l-infernijiet, il-purgatori fejn se tmur titnaddaf, tu perġ biex titnaddaf sewwa. Dawn it-termini reliġjużi mhux qegħdin hemm għal xejn u l-Bibbja kollha simboli biex inti tikkrekkjhom. Jekk inti minn tista' tkisser il-kaxxa forti minn tista' tinduna x'qed tgħid il-Bibbja. Sewwa, mela minn nofs l-isfel se jibdew il-pjanuri tan-nar. U n-nar xi jagħmel inaddaf in-nar. Sewwa, issa. Pek persuna għal-mod tal-kelma hija litteralment negattiva, sadista, qattiela, dak hemm misfel postu. Dan simbolikament se jmur jinħaraq, litteralment se jinħaraq da, simbolikament. Però mhux se jinħaraq il-għaliex, se jinħaraq bl-imħabba. Sewwa, inti ħantik eżempju, persuna biex jiftaħlek moħħok. Sewwa, jaqbatu jgħidilek f'wiċċek, jgħidlek u ħatoqgħod għax ma tġibx ruħek sew. Iweġġak, jurik, jinigżlek il-kuxjenza l-inti tinħasad. Inti dak inti jgħidillallu kemmu xarb da kif qabatu għal-mqaċċid da jgħidili. Sewa, kif jgħidu, you have to be
Cruel to be kind. Tifhem ġifieri jaqbatu jgħidilek u inti tgħallem sewwa qalli. Ara persuna oħra u toqgħod tilablek bil-kliem jew ma tgħidlek xejn. U inti tibqa' ignorant jew tibqa' mġibba tiegħek ħażina, mela misfel qed qed ingħatfuk bl-imħabba, jaħrquk bl-imħabba. Sewwa mhux għax joboduk, kollox isir fl-imħabba. Anka fl-infern, fl-imħabba, sa meta ngħidu infern qed nużaw kelma illi Mux it-salej. tibda tgħid x'inhu jgħidha l-infern jeżisti, min jgħid li jeżisti, però minn aspett simboliku dik li tfisser inti meta tmur fl-astral, jiġifieri hemmhekk sejjer biex titnaddaf. Inti sejjer isek se tmur tara jiena f'video tal-memorji tiegħek li wettaqt meta kontejx f'dan il-ġisem ta' tredimensjoni, mela inti tiftakar għal dik il-mara li kont irrejpjajt u qtilta, bum! Melek sa jiġri l-ekaw u inti se tħoss l-istess affarijiet li għamilt il-dik il-mara u se tintaba' illallu minn xi xaddim, minn xi xaddid il-mara, xagunija għaddejta minna u inti mis se tħossa daqskemm ħassitaj se tħossa 1000 darba iżjed. Ħalli titnaddaf, tifhem? U mbagħad inti terġa' tingħata ċans tilbes il-ġisem tal-demm u l-laħam. Terġa' tinkarna. U mbagħad naraw jerġa' jagħmel l-istess, jekk jerġa' jagħmel l-istess joqgħod jerġa' repeater, jerġa' jmur jinħaraq, da jerġa' jara l-istess video simbolikament sewwa. U jerġgħu nitfgħu neħħulu l-velo minn qudiem għajnejh u jerġa' jibda mill-bidu minn baby da u jerġa' jirrejpja da, ma jerġa' repeater, baħnan. Sakemm jiftaħ moħħhom, meta mbagħad jinduna, ikun se jagħmel l-azzjoni, u jkun hemm xi ħaġa fil-konxu tiegħu li twaqfu qed jitgħallem da, ara. Tela livell. U mbagħad jerġa' jaqa' jagħmilha, repeater, imma l-inqas ħass xi ħaġa din id-darba, sakemm inti tipperfezzjona ruħek, u mbagħad dak il-livell tal-ħruq taqbżu. Inti tibda tagħmel eżempju ħaġa inqas aggressiva jew inqas negattiva minn flok ir-repjati xatt sraqt. Mela minn flok sa tinżel titnaddaf tmur titnaddaf ta' fuq. Sakemm tipperfezzjona ruħek u tibda tiela. U mbagħad minn nofs il fuq, sakemm tasal paradise. Kollu simboliku da, però hekk taħdem il-ħaġa l-iskola. L-injoranti fejn qegħdin mhux hemm isfel. It-tajbi fejn qegħdin hemm fuq. Kollox ġerarkija. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq? Għax jiena ninteressa ruħi ħafna fuq serial killers. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq pure evil, ġifieri temmen li jista' jitwieled bniedem u jkun pure evil minn tfulitu. Iva. Iva. X'taħseb li tkun ir-raġuni għalfejn bniedem li trabba miegħi hawn. Jiena tlajt bniedem tajjeb u da sar serial killer. X'għandu ġo moħħu, għandu difett fiżiku, għandu difett mentali, għandu difett spiritwali, għandu possessjoni ta' xi ħaġa. X'inhi l-opinjoni tiegħek? X'inhi l-fema inti l-bagalija tal-memorja tiegħek iġġorra miegħek minn ħajja l-oħra. Sewwa, jiġifieri jekk fil-ħajja preċedenti int tkun serial killer. It-tendenza se tkun li inti fil-ħajja tawra se tkun serial killer terġa'. Allora da qatt ma perġa, da qatt ma tgħallem ġifieri da baqa'. Ekku, sakemm jibqa' serial killer ma tgħallimx għadu ma ntebaħx. Inti tittaqla d-daqqa biex tinduna, però mbagħad meta taqla d-daqqa se tipprova tagħmel l-istess, se tipprova tevita li taqla d-daqqa ma xorta se terġa' taqlaħħa, però inti meta tirrealizza li kemm nipprova nevita xorta ħanaqlaħħa, ma issa ħanitgħallem li ma nagħmilx, però inti titgħallimha minn dan l-aspett mhux biex tevita d-daqqa li se taqla inti biex ma tagħmilx ħsara lil ħadd ieħor. Sewwa, inti għalhekk se titgħallem, inti titgħallem dejjem fit-tajjeb. Mela allura jekk hemm dan is-serial killer li twieled baby. Sewwa, u ma' żmien dan żviluppa din it-tip ta' jinnaf din it-tip ta' Aċċa l-vjolenza. Eżatt, din in-negattività. Li meta jkun żer jibda jorija jeżibix jaħqar l-annimali u hekk tifhem. Dak mhux miġnun ikun. Mhux miġnun. Dak kollu għandu x'jaqsam mal-konxju. Inti ġor il-baggage tiegħek minn ħajja l-oħra. Sakemm il-baggage tiegħek jiġi ħafif rixa. U ma għandek u inti ma tibqax hekk għax tkun tinaddaft l-imbarazz ħallejtu warajk. Issa, hawn min biex joħroġ minn din iċ-ċiklu
Għattil sadistiku jinnaf, għaw min jieħu jinnaf mitħajja eżempju, etnajtek jien. Għaw min jieħu 5 ħajjiet, mux kuħat jitallem l-istess. Għaw min jibqa ankrat, jibqa jeħelem, jibqa jeħelem. Jirrinkarna ruħu ġo Jinkarna darba wara l-oħra. Tifhem? Ġifiri, once li inti titnaddaf, once li inti titallem, and you become enlightened, ejja ngħidu you become enlightened. Ma tarġax tirrinkarna? Ejma, mela. Tarġa tirrinkarna. Żgur. Inti mhux dik il-lezzjoni biss għandek titgħallem, għandek ħafna x'titgħallem. Aħna Meta tieqaf tirrinkarna jew qatt? Qatt. Ovvjament, imbagħad meta inti tgħaddi mid-dimensjoni materjali, se tibda tinkarna fl-astrali. Mbagħad se tibda mela, ħanaslu għali għadi. Le għal dik li kont qed ngħidlek, ġifieri inti once li tigradwa f'din il-dinja fil-tridimensjoni tagħha. Nagħmlu mod jiena gradwajt f'din id-dinja, ġejt enlightened u mitt. Nafu għajt minn fuq irdum palma għax għamilt il-ġisimgħu il-hypnotic regression għal past life. Kienet interessanti ħafna issa. Past life regression. Kienet interessanti ħafna. Nagħmlu mod mitt jien. Uħan irrinkarna. Ma jena kont enlightened fil-ħajja tiegħi, jien kont Buddha pereżempju, jew kien kont Ġesu Kristu. All right. Sewwa. Ġesu Kristu l-lum il-ġurnata raġa rinkarna fl-opinjoni tiegħek. Inti ġifieri qed tgħid il-ħaqt il-perfezzjoni li tirrikjedi it-tridimensjoni. U x'veru. Eżatt, ta' tridimensjoni. Ġifieri inti għaddejt bit-testijiet u l-lezzjonijiet kollha tat-tielet dimensjoni. Mela, inti mbagħad ovvjament se tiggradwa għal dimensjoni oħra, mhux se tibqa' tinkarna fil-ġisem. M'għandek bżonn l-ġisem. Dak neħilsu minnu, m'għandniex bżonnu għax dak huwa ankra. Ftehmna. Il-ġisem m'għandniex bżonnu, aħna tant aħna propja l-ispirtu u r-ruħ u d-dimensjonijiet kollha tagħna tant huma limitati ġo dan il-ġisem li tittoqgħod talmu, jinsa, tittaħslu, titlibsu għax iħoss il-bart. Qed tifhem tant huwa aħna limitati illi meta tmut tgħid l-irwieħ ħallist. Inti tibża tmut dement li din l-enerġija kollha da ġol ġisem għax moħħok hekk jaħseb. Sewwa, għalhekk hemm dik il-contention bejn il-moħħ, il-left hemisphere u right hemisphere. Sewwa dan huwa ankrat, da ignorant għadu jgħix fid-dimensjoni annimaleska. U li ħoret jipprova jittik intuitions, tifhem dik il-vuċi silenzjuża li ħadd ma jagħti kasa, u dejjem tisma' din in-naħa int. Sewwa, mela allura inti meta tasal f'dik il-fażi fejn inti tisma' lilek innifsek, jew jiena fi tkun wasalt f'ċertu perfezzjoni, f'ħajtek m'għandekx għalfejn tibqa' tinkarna f'dan il-ġisem għax il-lezzjonijiet kollha li kellek bżonn titgħallem tallimthom. Fejn fuq gwaljanza fejn m'għadniex inħares lejn in-nies bħala nies individwali minni, qed tifhem noħroġ minn triqti biex ngħin il-ħadd ieħor, qed ngħid affarijiet bażiċi qed tifhem li jagħmilhom kulħadd. Però il-perfezzjoni ta' din il-ħajja fit-tielet dimensjoni tirrikjedi ħafna iżjed minn hekk. U din il-ħajja fit-tielet dimensjoni għandha l-pjanuri tagħha. Bħal meta inti tħares lejn nies illi huma maħkumi mill-akkademija, sewwa, u mhux qed jifhmu għalilna x'qed ngħidu, dawk qegħdin fi pjanuri tan-naħa t'isfel fit-tielet dimensjoni. Aħna forsi qegħdin f'tan-nofs jew daqsxejn iżjed jew daqsxejn inqas. Mela aħna xorta fadlin iżjed x'nitilgħu ta' pjanuri fit-tielet dimensjoni, però m'għaddix imwaħħlin hemm isfel. Kemm il-dimensjoni hemm Kevin? Mela, minn aspett metafiżiku hemm 7, minn aspett spiritwali hemm 12. Issa qed ngħid l-istess ħaġa. Sewwa, dik kont spjegajta fil-podcast li għadda meta tkellimt ma' Sajjan illi is-6 huwa n-numru imperfett, sewwa. 7 huwa U perfett. s-7 huwa perfett, it-8 huwa n-numru tal-infinità. Sa għal xi tgħid li s-6 huwa numru imperfett għaliex fl-ispiritwalità in-numru 6 huwa n-nofs ta' 12. It-12 huwa l-kompletezza, l-infinità, l-vastezza, l-eternità ta' kollox. Sewwa għalhekk huwa l-inkompletezza tal-kompletezza x'int wasalt fin-nofs. Tittasal fit-12 minn aspett spiritwali biex inti tilħaq il-perfezzjoni u l-kompletezza u t-totalità tiegħek innifsek, jekk inti wasalt fin-nofs b'saħħtek, però għad fadallek x'taqdef.
Sekettajt ċakras tal-ġisem allura. Kollox dimensjonijiet, kollox 7-12, kollha huma numri sakri dawn, kollha għandhom x'jaqsmu mal-ġisem tal-bniedem. Illex il-ġisem, aħna meta ngħidu jien qisni qed impenġi stampaw illi bħal di tal-alieni, illi l-ħajja qiegħda ġojert biss, jien mhux qed ngħid illi aħna bħala umani aħna din il-ġerarkija ta' dimensjonijiet kollha jduru magħna leha. Jiena qed ngħid qed nitkellem mhux bħala bnedmin biss, bħala ħajjiet oħra fi pjaneti oħra li għandhom forum differenti, intelligenza differenti sewwa. Aħna bħala oneness il-ħajja kollha annimali. Consciousness waħda. Consciousness waħda. Jiġifieri mhux Earth, kullimkien. Xtaqt niftaħ iżjed dwar l-astral. Sewwa, bdejt insemmi u dwar ir-ruħ, għax importanti li nsemmu għax ir-ruħ ovvjament hija konnessa ħafna mal-astral. L-ewwel bdejt insemmi meta inti għandek jibbriġġjaw sewwa għandek dimensjoni ma' dimensjoni oħra. Issa, meta persuna għal-mod tal-kelma, għax aħna b'saħħitna, tant dan il-ġisem huwa tagħna illi nippruvaw nagħmlu minn kollox biex nipproteġuh. Minn kollox nagħmlu biex nipproteġuh. Sewwa, xi kultant nagħmlu affarijiet fażulli u stupidi biex neqerduh ukoll impejpu alla nixorbu nieħdu drogi u dawn l-affarijiet. Però l-intenzjoni mhux biex nagħmlu l-ħsar għax aħna qed nieħdu xi tip ta' baż minnu da, mhux qed ngħidu qed nieħu pjaċir noqtol lil nifs mhux għalhekk. Għax qed itini pjaċir. Sewwa, għax int ma tix toqtol lilek innifsek fil-verità, però minn aspett ta' bniedem, il-ġisem huwa it-tempju tal-bniedem, huwa importanti li nieħdu ħsiebu. Issa kemm tieħu ħsiebu inti, dik hija biċċa tiegħek. Sewwa, jiddependi wkoll mill-mind frame li qed mill-stil ta' ħajja li qed tgħix. Jekk inti ġismek qed tħares lih biss bħala ġisem, huwa bħala vettura li qed tgħix din il-ħajja u daqshekk, dik hija ħaġa oħra. Jekk jiena dan il-ġisem huwa litteralment it-tempju ta' Alla tiegħi, sewwa qed nużah biex niskopri iżjed x'tinvolvi din il-ħajja, mela jiena qed nieħu iżjed minn dak li qed jħossib biex jisiefer, biex jidher gustus, biex li jilbes jiġi jixraq tifhimni aspettativi differenti. Però meta persuna ejja ngħidu eżempju dan il-ġisem tantu importanti li inti ruħek u l-ispirtu tiegħek jiggranfaw miegħu. Min aspett li jekk tmut il-ġisem imut sewwa naħseb di kulħadd jafa illi hemm dik inti tagħti il-konsens tiegħek għal-mod tal-kelma, l-isptar jekk tix tħalli l-organi tiegħek. Eżempju jirrithom xi ħadd jew jixtrihom xi ħadd. Inti il-konsens li tittieħ inti ifhimha din. U għal xiex issir din. Issir di bħal mill-istess aspettativa, bħal meta dawn l-imsejħa elit li għalija huma xejn livlandi taż-żebel. Sewwa, dawn l-imsejħa elit li l-ek qed jgħidulek kollox f'wiċċek. U inti qed tittihom il-konsens bħal għal-mod tal-kelma dik x'kienet minn għalija kienet il-ftuħ tal-Olimpjadi 2004 jew 2000 ma nafx, fl-2012, meta dawn ħarġu bis-sodot u bil-blalen tal-Covid jaqbżu l-emmolaw u bil-Grim Reaper ta' revelazzjoni. Sewwa dawn x'qed jippruvaw jgħidulna? Qed jgħidulna xi ħaġa u aħna tintuhom il-kunsess. Meta naraw raġgħu tawna ħin toħra u min jaf x'inhu ġej. Iż-żemel l-abjad miexi fuq l-ilma. Il-ħin se tituhomna l-ħin kollu, però aħna li ma nafux x'inhuma qed intuhom il-kunsens tagħna billi ma nagħmlu xejn. Sewwa, issa din l-istess ħaġa jekk għal-mod tal-kelma jien naf ġejja gwerra. Jew ta' 9/11 fil-films 9/11 miktuba kullimkien fil-lob tal-karti fil-Monopoly, fil-films fil-cartoons ta' Simpsons, kullimkien. Inti qed tara ma tafx tfisser u qed tħalli l-film għaddej. Subliminal messages. Eżatt, subliminal messages. Mela inti qed sakemm inti tinnormalizzaħħa. Naqsekku, tiġi parti minnek, tant tiġi xi ħaġa li mi xejn di, qed tittihom il-konsens, okej, ibqgħu għaddejjin, daw 9/11, it-Twin Towers, boom, inċanawhom. Sewwa dak kien komplott minn ġewwa. Kif issa sar jaf kulħadd, però il-kunsens tajtulhom inti u daw seta' jagħmluha biex ineħħu l-gilt minn fuqhom.
Mela din tal-konsens tal-organi. Ma kundanna l-mewt. Ekku, eżatt, inti firmajt kontratt minn ma taf minn ma rajt hemm miktub. Eżatt. Issa inti di Programmat il-ħin kollu. Kif? Programmat il-ħin kollu. Il-ħin kollu. Dawn li jmexxu d-dinja tant jafu kif taħdem il-ħajja. Kif taħdem il-ħajja. Mhux kif tmur tal-grocer u kif tmur għax-xogħol u kif ħatħallas it-taxxa. Jafu literalment fil-profond tal-ħajja xi tfisser. Parti mis-sistema inti tassel ġol programm. Eżatt. Palma l-ewwel inti semmejt li tas-CIA tal-lucid dreaming. Tant jafu dawn il-funzjonijiet ġo ġisimna li huma jżommuhom mistura u jużawhom kontra biex jikkontrollawna. Il-Vatikan daw l-affarijiet. Il-Vatikan, l-qarnita, l-ikbar qarnita fid-dinja. Issa inti qed tagħti il-konsens b'mod intenzjonat għax huma qed jgħidulek isma' aħna nistgħu neħdulek parti minn ġismek. Għalhekk għax huma ma jistgħux jagħmluha di. Għaliex ma jistgħux jagħmluha? Għax hemm repercussions kbar wara spiritwali. Int ma tistax taqbad bniedem u toħodlu qulla qalbu? Jew toħodlu kilwa? Ma tistax tagħmilha di. Għala, għax da jibda jaffettwa l-bniedem li jingħata dik id-donazzjoni. Jekk jiena mitt u mingħajr il-konsens tiegħi għal mod tal-kelma dan kollu spiritwali m'għandux jaqsam mal-astrolo mar-ruħ u mal-konxu, il-konxu qiegħed kullimkien. Sewwa u r-ruħ qiegħda fid-dem ġo demmek ġo l-organi tiegħek. Sewwa l-qalb tiġi supplita l-ħin kollu mid-dem, mela inti kollok dem. Aħna 80% ilma. Sewwa, issa, ir-River of God li qiegħda msemmija fil-ktieb tal-Ġenesi. Sewwa, xmara divina x'inhi, xmara tal-ħajja, id-dem li fija r-ruħ. Jekk jiena mitt u ħadu li organu lili mingħajr il-konsens tiegħi, mela jiena se nibda ninterferixxi fil-ħajja ta' dik il-persuna li jana għatat qalbi. Jien se nibda nindaħlilha issa. Saret invażjoni. Mingħajr il-konsens ta' ħattax dik tiegħi. Kif ħadtieli? Kif qbadtu ħadtieli dik tiegħi? Jien għadni mwaħħal fl-eterik minħabba fik. Ma nistax inkompli, għax ġismi sakru, dak kien it-tempju tiegħi, ma tistax tinvadi ġismi tqattaw biċċi tu tieħdu inti. Irrid ikun hemm il-konsens, il-go ahead biex din il-biċċa ssir. Fil-biċċa xogħol li tinħaraqx bħalissa. X'jgħidula? Ċenerazzjoni. Incineration b'inċenerazzjoni. Xi ħaġa. Bħalissa mhux qed iddur il-kelma. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dik? Fl-antik, da kien ritwal li kien isir kontinwament. Il-pagani kienu jisiru, pero dak kien isir bil-konsens tagħhom. Dak kien ritwal li kisir bil-konsens, ritwal reliġjuż. Jiena, Iva, tista' taħraqni. Qed ngħidlek jiena tista' taħraqni. Però ħafna minn nies fejn imbagħad l-ispirtu jankra fir-rejam fiżiku. Meta jkollok eklips ta' l-eteriku u rejam fiżiku flimkien, jekk jiena għandi l-potenza li nara hawnhekk bħalissa mimli bl-erwieħ. Tgħidli kif? Ejwa, fis-sema mimli bl-erwieħ ġol baħar għax in-nies kullimkien imutu. Kullimkien imutu. Sewwa, jekk kien hemm żewġ ajruplani u ħabtu jinna f'nofs sema. Boom! Daw kemm fuq se jibqgħu mwaħħlin. Għax ma jafux laqathom daw fil-ħajjin fil-li boom mietu. Jew eżempju jinna għal-mod tal-kelma jiena, sinjur miljonarju. U mitt, mela l-ġittijaj ma rridx inħalleh lura bqajt tigram fatt miegħu. Jien ma nistax immur nagħmel dik il-crossover biex inkompli l-miġja tiegħi fl-evoluzzjoni infinita. Ħanibqa' mwaħħal hemm jiena sakemm jiġi xi ħadd jgħidli itlaqhom ja ħasra. M'għandek bżonnhom, ma tafx li ma tidhomx daw issa. Issa terġa' tagħmilhom fil-ħajja ta' wara tagħtix każ. U meta bniedem isserraħlu moħħu minn aspett spirituali pop jitlaq. Ieħor, bniedem jinnaf hija tal-mod tal-kelma jieħu bela kafè fit-tali kafetterija u karozza baqa' d-dieħla ġodda r-restorant unċanat il-kulħadd hemm ġew. U da mied, bum mied da. Sa jibqem da. Sa jibqem. Jew ieħor qatluh assassinju, jibqem sakemm ipattijielu. Dawn huma kollha. Meta id-dimensjonijiet jiġu parallel ma' xulxin, dawn jagħmlu crossover jibqgħu imwaħħlin hemm. Dawn mhux imorru lura, mhux imutu, il-ġisem tagħhom imut. Sewwa u jitilqu biex ikomplu li daw jibqgħu imwaħħlin hawnhekk.
hawnhekk hemm waħlin. Anka din meta eżempju xi ħadd ħadlek organu minn tiegħek, dak se jibqa' hemm imwaħħal sakemm ipattijilek. Aħna hekk, aħna hekk. Din l-intenzjoni tibqa' magħna ħażina, però għandi dritt li impattijilek jien. Għandi dritt għax qabattu ħadd li xi ħaġa proprjetà tiegħi int. Impattijilek. Ġifieri dawn l-affarijiet tant huma sempliċi meta tibda tidħol fil-filosofija tal-ħajja profonda. Tibda jgħid nalla Madonna veru, taf li veru jekk joħad li xi ħaġa mpattijielu. Mhux għax jien kattiv, għax irid impattijelu, jiġifieri jaqbad joħodieli da. Sewwa ħalli mitpattija tiegħi jiena nagħlmu li m'għandekx għalfejn tagħmel hekk il-ħadd ieħor. Issa taf xi tfisser. Qed tifhem? Issa persuna wkoll jekk għal-mod tal-kelma jien nafhem ħafna avvenimenti fejn din meta semmejt li l-ewwel Madonna. Ta' near death experience. Near death experience, dawn ukoll eżempju jekk il-ġisem jibqa' jaqmiet il-ġisem għal ftit sekondi, ftit minuti u reġa' ġi lura. L-anima, l-assenza sewwa divina reġa' ġiet lura u dan il-ġisem qam. Għal xiex, għax il-ġisem għadu tajjeb. Jekk dan għala daqqa ta' karozza u faqqajtlu moħħu, il-ġisem sa' jaħdem, pero il-magna sejku. Tifimni? Ġifri, pero jekk għandu qalbu spiċċat, il-pulmun spiċċa, l-kliwi spiċċaw da, bye. Mela dik ir-ruħ se titla'. Il-nut li se toqgħod tittija xokkijiet u se toqgħod titlob liha, mhux se tqajjema għax il-vettura spiċċat. Mela din l-anima tagħha se titlaq. Pero jekk il-ġisem għadu jiffunzjona, ikun hemm tendenza illi l-assenza se tiġi lura. Fil-fatt, reanimation, jittarġat ir-reanima. Eżatt, hemm tendenza kbiriet u din ikun hemm ħafna legami ta' mħabba. Ukoll, jekk eżempju ikun hemm tendenza fejn bniedem ikun irid jitlaq, eżempju ikun għaddej ħajja ħażina, illi mhux kif jixtieqha, sewwa, u da jien naf għala daqqa ta' karozza u kif ħareġ minn ġo ġismu jtejja fl-aħħar. Tlaqt minna din il-ħajja. Però ikun hemm dawk ir-relatives tiegħu, in-nies, il-familjari tiegħu li ma jkunu jħobbuh, ma jridux jitlaq, da jibqa' bit-talb tagħhom u bis-sofferenzi tagħhom da jibqa' mwaħħal hemm miskin, ma jkunx jista' jitlaq. U jibda jħalluni ħanitlaq, hemm ħafna nies imwaħħlin minħabba dan il-fatt ukoll. Jibqgħu imwaħħlin hemm daw. Għax il-familjari tiegħu ma jaċċettawx li ma jaċċettawx li dan tela, iridu nibqa' magħna. Jiena dik il-persuna li semmejtlek l-ewwel, niftakar kien qalli tant ħassejt sens ta' paċi, qalli ma rridx narġa' niġi lura. Eżatt. Qalli kif mittoqol kollu. Qalli nibżgħu mill-mewt, qalli ma mbagħad qalli meta miet u kif tajt klinikament mejjed. Ekku, qalli kif miet, qalli ma rridx niġi lura. Għalli mbagħad għalli bdejt nisma' xi ħadd jgħid li ismi, għalli jirrepeti ismi, għalli f'daqqa waħda għalli rġajt weħel ġo ġismi, għalli rġajt ħalt lura. Jiena din darba minnu ktibt novella, kont għaddejtielek din novella, Disin Ritual u Brotherhood of the Fallen Star. Jien ma tantx ktibt novelli, fajti, ktibt klieta biss. Però din il-sensina ta' żewġ kotba. Ejwa. Spjegajt mill-aspett ta' kif bniedem imut joħroġ minn ġo ġismu u jerġa' jiġi lura. Rajta dik il-biċċa? U jibda jħoss is-sensazzjonijiet isek inti minn ġo sħun tħallġu l-kiesa, xi skumdita sewwa, però ma tafx x'inhu jiġri, jew inkella kif teħles eżatt mill-ġisem immaġina persuna jaħasra b'diżabilità. U tmut. Kif appena l-assenza tiegħek toħroġ? Żgur liberajt ruħek. Allu, nista' niċċaqla, nista' niċċaqla. Eżek il-bist wetsuit, u f'daqqa waħda tlajt mill-baħar u nżajta, f'daqqa waħda inti liberu. Ġifri provajt nidħol f'dik it-tip ta' filosofija kif iħossu l-ispirtu ġol ġisem. Jiena ġilli naħsibhom dawn l-affarijiet, jien ngħid aħna x'drajni ħda l-ġisem. Mhux hekk, eżatt. Għax gravità taffettwana. Mhux hekk. Nibdew immutu minn xħin nitwildu. Għax inti tibda decaying, jibda minn dak il-ġurnata li titwilet. Ġurna meċek. Ġifiri fil-verità. Anke ġol-ġuf. Sekondi ta' nebdew jieġu modu. Il-ġisem għandu maintenance kbir. Jekk toqgħod taħseb
Għax il-biċċa xogħol hija din, meta l-bniedem. Aħna x'imdorrijin nagħmlu, l-affarijiet li nagħmlu. Minti when you stop and think. Il-maintenance li għandu l-ġisem, tiekol, torqod, titqellex, tmur bowl, kollox. Timmedika ruħek, timrax. Hemm ħafna affarijiet. Alla jaqalek xarek, tqaxxar il-leħja, ma tħallix tittamel id-daqna. Tittilbes. Ara kemm għandna maintenance. Għandna ħafna. Jiġifieri inti meta toqgħod qis kollox. Ir-rutina ta' kuljum. Ir-rutina ta' kuljum, il-bniedem kemm qed jaħli ħin maintenance għal ġismu l-fiżiku tiegħu, inti kif mhux tab xejn tħossok liberat kif toħroġ tagħmel astral projection u inti ssib ruħek hemmhekk isek farfet qed ittir. Jiena irrid niskoprija ġifieri, qed irrid nerġa' nesperimentaħħa u nixtieq li tirnexxieli ġifieri. Ma nistax nifhem għalfejn isu mhux qed tirnexxieli. Ħa ngħidlek, imma I'm not forcing it. Le tajjeb li ma tagħmilx hekk. Le tajjeb li ma jekk il-ħaġa tiġik fil-ħin opportun. Sewwa, inti ma tistax tippretendi, ma tistax tkun egoist. Sewwa, illa lix inti li sa titlob sa jiġik. Ejja. Il-law of attraction teżisti. Nemmen ħafna biha ngħixha kull Law of attraction teżisti meta inti qed toħloq intenzjoni mingħajr ma qiegħed tippretendi xi ħaġa lura. Temmina? Ovvjament. Tajda? Ovvjament, mhix hekk. U temmen u titkellem fil-preżent. Ekku. I am. Eżatt. Mhux I want jew I need. I am huwa s-sigriet tal-Freemasons. Ekku, I am. I am. Infatti meta kienu difnu. Jien kull filgħodu kif inqum qed naħsel snien inħares lej il-mera. Nħares lej il-mera u nitkellem u ngħid I am. Eżatt. Kull jum. Eżatt. Inti dik tant programmajta ġo fija li anke meta nitkellem u qed nallima lil ħaddieħor, mhux nallima fis-sens, qed nipprova nipprogramma lil ħaddieħor b'dak il-mod. Il-Malti taf kif inhu. Qed tiftħu għal xi ħaġa ġdida li. U hekk insomma. Iwa għaliex insomma. Aj tajjeb. Jo, mhux ħażin, iwa l-fejosja mhux ħażin, aj tajjeb. Jekk mhux ħażin tajjeb, kelma nieqsa. Flokat mhux ħażin, aj tajjeb, aj kelma waħda. Inti qed tipprogramma l-ġurnata tiegħek. Jien nemmen ħafna bihom dawn l-affarijiet. Jiena l-ħares ngħidlek l-istejjer kollha jew waħda jew tal-law of attraction kif taħdem fuqi, jiena manifester kbir. Dak li ngħid u nemnu l-għada. Li qed tgħid inti tant huwa tajjeb. Tant jista' jbiddel il-ħajja u l-ġurnata ta' dak li jkun. Immaġina inti għandek ġurnata inkollu tixxutjalek bil-kontra. U iżjed qed tinkazzak di. Iżjed ma tinkazza, iżjed tiġik ħażin. Sewwa. Allura inti li tittamel tkun konxju. Tkun aware għax aħna nipperfezzjonaw lilna nfusna, nipperfezzjonaw mhux kemm nagħmlu kejk tajjeb jew kemm naf nsajru jew kemm naf nikteb ktieb, mhux minn dak l-aspett materjali, nipperfezzjonaw lilna b'mod intern naħdmu fuqna. Mhux naħdmu esternament, internament. Jekk jiena ġrali xi ħaġa li veru ħadd anqal l-rabja tiegħi, konxu tagħha ma nħallix tirrabjani għal-mod tal-kelma. Jiena ħriġt fit-triq, naf sensib fit-triq, xabaġen, xaba traffiku mela dik diġà aware tagħha jiena. Mela ma nħallihomx jitelfu lill-paċi interna tiegħi għax naf se jiġri, mela ħriġt ħareġ wieħed qabiżni bum minn flok dak it-tib ħallija. Ma xiex it-tam, nista' nagħmel revers u nagħmel allura. Il-problema kif inta x'inhi. Jiena nkonxu tagħha wewer u nikkontrolla l-emozzjonijiet tiegħi. Il-problema taf x'inhi li ħafna min-nies qed jgħixu photopilot. Allura l-affarijiet jagħmluhom unconsciously. Mhumiex qegħdin jgħixu l-mument issa, qegħdin jgħixu x'ħaj jiġri jew x'ġara. Mhux x'qed ngħid issa u x'qed nagħmel issa, għax qed jiġri kif qed tgħid inti jekk ħareġlek bniedem minn Side Street, inti awtomatikament l-animal instinct tiegħek ħataqbad toffendih, ħatoħroġ għalih. Ġuli għamiltom jien daw l-affarijiet minn fuq għani dajma l-steering, nagħmlu ċof l-steering bidda. Imma meta inti tkun aware tal-mument u inti tieqaf u taħseb u tikkalma u tajt għati ċans.
flok ħan ippanikja għax iktar ħan kompli ingerfex U nigrava is-sitwazzjoni. Gravaħħa. Ekku. Ħan iqaf u naħseb pożittiv. Ħan nara x'nista' noħroġ minna. Jien kien hemm momenti f'ħajti fejn ġrat li xi ħaġa ħażina li kpejt li inħraqt li dajt li minna ħarġ li tajjeb. Wara, ma tajli wara kulħadd taref, wara ngħid tara, l-ħajja poġġitni fisqa iswed, mudlam, biex ħarġitni għad-dawl. Ekku. U dik għamil darba ġrat li jien. Irridu gambetta ħna biex nirrealizzaw. Tiddik it-troma Ekku. li bdejna ngħidu l-sajjan l-ewwel. Ekku, l-swet tajjeb ħafna u għamin jgħidlek l-swet Le ħażin tajjeb. daqs tajjeb. id-dlam huwa importanti, kombinazzjoni dil-ġimgħa kont qed nitkellem ma' xi ħadd qiegħed għawdex. Id-dlam huwa importanti f'ħajtek. Għax mingħajr id-dlam ma tistax tara fid-dawl. Ekku. Right. Ma jistax kun hemm Ma dlam jistax mingħajr kollok abjad. id-dlam mingħajr id-dawl. Ma jistax. Però mbagħad Polar opposite. ekku, però darkness is not a presence, is just the absence of light. Eżatt. Jiġifieri f'dak id-dlam ukoll hemm id-dawl, tinsiex. Ekku. Ġiri fil-verità, aħna, met inti tkun qiegħed fid-dlam fil-verità, inti għax għajnejk mhumiex trenjati biex jaraw id-dawl. Għax inti jekk tieqaf, toqgħod hemmhekk f'dak id-dlam, id-dawl jibda jidħol ġo għajnejk u tibda taraħ id-dawl, da metafora tnajt ta' ġifieri. Għax inti meta tkun għaddej minn sitwazzjoni kera f'ħajtek, jekk inti ħatara dlam ħajpa jiġi. Ekku. Jekk inti ħatibqa' tara negattiv ħajpa jiġi. Immaġina inti hija tettara għal-mod tal-kelma jenna fettara lobba futbol, jew fettara ġlida boxing, eżempju. Mela il-kontenditur jew nkella l-persuna li qed jieħu sem fil-futbol jew fil-boxing fl-isport sewwa, dak il-ħin qiegħda moħħa qed jiġri qed taqla d-daqqiet qiegħda f'battalja di. Għamiex qed tara mhix konxa ta' kollox, daqskemm u t-telespektatur. Tan-nies li qegħdin jiċċirjawha pereżempju. Qed nara jien il-ġlieda kollha għandi 360 degrees ta' x'inhu jiġri jiena. Panoramic view ta' x'inhu jiġri. U jien nibda ser tejjelu minnaw mela minn tixtara. Dak kif tidir dak qiegħed in the heat of battle. Sewwa ma għandux il-kontroll u l-awareness u l-konxu li għandek int li qed rilassat id-daru qed taraħ. Inti tgħidlu tielu ġo saqaħ, tielu hemm. Fuq is-sofan kulħadd jaf jgħidu tielu. Tella l-ballon mal-linja, skur. Inti qed rilassat fuq is-sofan bil-birra qoddiemek u qed tara kollox. Jekk m'intix qiegħed hemm fil-battalja, int ħatagħmel bħalu jawar minnu. Ekku hija. Ġifieri kieku jkun hemm inti taqlaħħa doppju. Mhux hekk għax ma tkunx trenjat, jekk inti m'intix aware, aqqas biss immur niġġieled jien. Qas nitla' fuq ring. Aħseb u għara, pero dan il-level ta' konxu tiegħu flus, għax din is-sistema ġabetna. Mhux hekk. Mingħajr flus ma tista' tagħmel ġej. Skjavi tas-sistema. Ġifieri dik xi ħaġa oħra li aħna skjavi tas-sistema mentalment, fiżikament u spiritwalment hija d-dinja tal-emozzjonijiet u inti dik tittel aħna hija parti minn test kbir li qegħdin ngħixu minn nas b'din il-ħajja korrenti. Jekk lesti aħna li niġu aware ta' trappoli, ta' trabokki u n-nazbiet li dawn qed jitfalna qoddimna sewwa kemm fl-ikel, kemm fit-teknoloġija, kemm fix-xogħol, fit-taxxi, kollox. Jekk aħna nkunu aware u konxi ta' dawn l-affarijiet, jiena dawn ma qed jagħmlu li xejn jiena swar. Il-ballet taħbat miegħi bum. U tarġa' tmorandu bħal dik it-tip ta' martial arts. Nuża l-enerġija tiegħek kontrik stess. Għax jien aware x'enerġija għandek x'tagħmel inti. Jekk insettini daqqa ta' pon bħajtini daqqa ta' pon. Kif eżatt jiġiju bis-saħħa kollha tiegħu, jiena kemm nagħmel pass fil-ġemp, naqbad lilu ndawru pop u nkaħlu mal-ħajt. Jekk tittamel f'din is-sistema tkun aware imma. Jekk m'intix aware ma tistax tagħmel. Kif naraħħa jiena f'din il-ħajja inti tkun preparat, ġifieri li tikollok kemm id-dawl kemm id-dlam. Fil-Sanskrit hemm miktub, ma nafx hekk qatt smajt biha. Demon hand, Buddha heart. Tajli x'inhi milux semmejta konna qegħdin podcast ieħor. I'd rather be a warrior in a garden than a gardener in a war. Li di bażikament inti tajjeb li tkun trenjat demon hand, imma Buddha heart. Jiġifieri li inti tkun bniedem tajjeb
Imma meta tinqala n-neċessità inti, tkun taf kif tuża di. Eżatt. Imma mhux tużaħħa meta trid, tużaħħa meta shit hits the fan. Xi tkun qed tabbuża. Mhux hekk. Ekku. Le, mhux hekk, iva, s-sanskrit infatti jekk jgħidu fallen serafim. Ejja. Fallen serafim kont niżilt. Tip Lista tal-bliħ. sħiħa, oġbok. Venezia rajtu minn fuq l-airport, l-aeroplan, full coach, għamilt 5 tiem nixbet ir-retratti, jienu ġejlura bil-kontra il-komplement liħor. F'darbtej rajtu dak. Mux rajtu, kiltu. Tipoħxonek. Dakka fil-bidu kont nizzilt. Dettalji illi għandhom xaqsmu ħafna mal-intern tal-bniedem. Ejja. L-allegorija tal-bniedem, tal-ġizem tal-bniedem. Kif tkun inti kif tajt inti gwerrier fil-ġnien u ma tabbużax mis-supremazija li tatek eżempju l-arti marzjali. Mhux hekk Jekk se noqgħod nuża biex nuri kemm jiena bully, mela inti bullshitter. Process. Fil-veru sens tal-kelma. Bullshitja u għetturi kemm taf u għetturi kemm għandek ego. Sa' kem taqla ħaġa ħalqek u s-sib kappell jiġifieri. Pero l-aħjar ħaġa li żżomm kollox għalik bħal dak il-ħabib tiegħi li nuqqas ta' klim mill-inqas da, imma meta jiġi biex jitkellem veru bnidem smart, veru bnidem intelligenti, tgħid qatt ma kont nippretendi li dan tip ta' bniedem. Għax ma tafux. Allura inti il-warrior illi armat b'saħħtek taf aware tas-saħħa tiegħek, aware tal-skills tiegħek, tal-kapaċitajiet tiegħek, però nużhom meta hemm bżonn. Mhux ħanoqgħod nużhom biex nuri kemm jien taf u kemm jien bravu. Qed tifhem? Dawn huma dawn il-lezzjonijiet fil-ħajja tant huma importanti fil-ħajja ta' kuljum. Illi naħseb il-messaġġ ta' din il-podcast li ħanirrelataw kol mal-astral. Inti titkun aware qabel ma tagħmel l-azzjoni, qabel ma tipproġetta lilek innifsek titkun taf fejn sejjer. Sewwa, ma tgħidx ejwa ħanipprova mix-xorta ħanipprova liha. Taf fejn sejjer. Taf ma min se tintaqa' le. Jiena qisni mort ġo pajjiżi, mort il-Brażil għal-mod tal-kelma, u ħriġt mid-żona turistika. Hemm sensib. Ansib il-ħmiġ jien naf Rio kollu għal-mod tal-kelma. Jien naf human traffickers, jien naf homeless li lesti joqtluk għal biex joħdu lek 10 euro għal-mod tal-kelma. Għall-organi. Sa nsib minn kollox hemmhekk jiena, però jekk jiena minix konxu tagħha di se noħroġ. Se noħroġ mid-żona sikura, mid-żona turistika u se noħroġ għal-periklu. Intek se tagħmel jekk se tidħol fl-astral. Għax inti litteralment mort f'post li inti stranġiera li jien hemmhekk. Mhux hekk għalienu. Ma tafx kif topera din is-sistema temmek, ma tafx x'potenzi għandhom daw. Biss għandek il-liġijiet tal-fiżika li aħna nafu aħna, tad-dinja tagħna, hemmhekk ma japplikawx. Ma japplikawx. Ma japplika xejn. Mhux hekk. Dak kif inti jekk inti il-gravità temptor se taħdem bil-kontra. Taħdem bil-kontra, mhux hekk, ekku, proset, ekku. Ġifieri s-sistema naturali temmek, inti titkun aware illi hemmhekk titkun lesta għal kollox. Però peress li inti għadek tarbija u tlaqt ġo din id-dinja li qasbis taf timxi ġo fiha, titkun tipproteġi ruħek. U inti titkun lest li kif tintaqa' ma' xi daqsxejn xi ħaġa stramma, tum tiġi lura mill-ewwel. U din il-protezzjoni. U biex tiġi lura mill-ewwel. Inti kemm tiġi konxju inti, tiġi konxju tajt. Tiġi konxju. Le, all right. Imma tajt, I mean, tajt ħamur lura. ħataħrab inti. Inti taħrab, bum, ħataħrab mill-ewwel tisparixxi. Iva, ħataħrab mill-ewwel. Kważi il-biża' stess naħseb. Ekku, bħal meta fid-dinja fiżika. Jekk inti fight or flight. ħadd essenzja eżatt, ħadħoss xi ħaġa li hija perikoluża jew mhix tajdejja, jiena ħanara x'għamel biex naħrab minnha. L-istess ħaġa hemmhekk. Qed tifhem il-ħaġa li jżommok milli taġixxi hija l-paraliżi. Però dik m'għandekx għalfejn tibża minnha, għax dik hija l-parti minn fejn se toħroġ inti, minn fejn se titlaq. Il-paraliżi hija l-aħħar bieb li tiftaħ biex inti mbagħad tipproġetta ruħek totalment. Sewwa, però di se tgħaddi minnha.
Hija tal-biża, eżempju, hawn nies jgħidulek mela ma nagħmilix. Twaħħax x'jien għamilta, illa li xi ħaġa tal-waħx. Immaġina inti. Innaf qiegħed hemm ma tafx se tagħmel, ma tafx għax ixser, ħadd tipprova l-kurzità f'daqqa waħda sipru hekk rmazzat hemmhekk ma stax tiċċaqlaq. U konxu wewer tagħha, qed tħoss lilek innifsek. Qed tħoss lilek innifsek tieħu nnifs. Taf li inti ħaj u ma tistax tiċċaqlaq. X'se jiġri minni? Titwaħħax. Fimt? U inti tkun aware tagħha dik, tkun konxu tagħha. Jekk m'intix konxu tagħha di tista' taffettwak ħażin ukoll, ġifieri. L-astral projection mhix xi logħba futbol illi se tmur. Bħal kollox u nimmaġina jien. Hemm it-tajjeb u l-ħażin u hemm il-periklu fiha x'di tista' ġib xi ħaġa miegħek u tista' għal-meditazzjoni meta jkollok kondalini tista' timmankak. Żgur. Kondalini jekk ma tkunx aligned, iċ-ċakras tiegħek ma jkunux aligned, di tista' timmankak. Ikollok high intensity jew high jinnaf meditazzjoni suċċessiva. Dik l-enerġija, dak in-nar li jitla minn ġo sinsla ta' darek għal ġolpina, ġo terdaj, tant jitlab saħar jista' jimmankak. Jekk inti ma tkunx lesta liha u ma tkunx tipprattika l-meditazzjoni. Ġifri dawn huma sferi fil-ħajja li huma realistiċi, li jew ħaġġib xi ħaġa miegħek, jekk ma tipproteġix lilek innifsek, mela ħan nitkellem għax din importanti nitkellem dwarha. Intu huwa daqsxejn ta' attenzjoni meta tipproteġi lilek innifsek xi ġifieri u kif se tagħmilha. Mela tipproteġi lilek innifsek, hemm livelli ta' kif tipproteġi lilek innifsek qabel ma tipproġetta lilek innifsek fl-astral sewwa. Mela l-ewwel ħaġa li għandek tagħmel tipprattika. Tkun taf x'se tgħid. Toħloq din ngħidula mantra, ngħidula talba. Tista' titlob bil-mod Kristjan kif taf. Jekk temmen inti f'xi ħaġa. Importanti li temmena inti. Fl-Anġlu Gabriel, f'Ġesu Kristu, f'xi antenat tiegħek, irrelevanti. Jekk inti hemm dik ir-relazzjoni magħha u tħobba u temmen fiha, itlob lilu. U din se tingħata lilek, il-protezzjoni se tingħata lilek. Tal-ġen, il-law of attraction, tanti mhux qed tivvinta. Ngħidlek il-min nitlob jien għadha kemm titħaq. Il-qattus. Jien il-qattus tiegħi immur meta jkolli xi ħaġa u nkun irrid naf li ħanaddi minn xi ħaġa kera, moħħi ma moħħu ngħidlu. Il-qattus. Il-qattus tiegħi. Estran, right? Blejt hekk blejt ejni hekk. B'serjetà ta' tant nemmen illi jgħini għax ta' tesnarom mhux ġast annimali ma narax ma nafx xi ħaġa spiritika, hekk xi ħaġa spiritwali illi naf illi jgħini. U noħlom bih ħafna. L-annimali huma ta' awareness kbir għall-bniedem. Huma naf naħseb jiena f'ħafna drabi. Eżempju, għanu ħadha minni, minn aspett personali jiena nippreferi tgħidli ma naqbilx miegħek jew inkella naqxej negattiv bħala bniedem. Nippreferi annimal minn bniedem jien. Anke jien. Literalment. Fucking right. Literalment nippreferi annimal. Bniedem ego, kollu jrid imerik, il-ħin kollu jrid jindaħallek, jgħira lik, jekk jara qed tagħmel qed tlajt tarġa' qablu jipprova jara kif saħajt il-gambetta ħajaddik u lalla xidwejja. Alla kelb miskin tixxut jaħjar ġeġi fraħ bik. Ġifieri jien naħseb illi minn aspett spiritwali huma avvanzati iżjed minna l-annimali, minn aspett ta' innoċenza. Nippreferi annimali jiena. Jiena meta mmur ġol kampanja naħseb hemm insiba l-ġenna. Illum mort il-miżib. Għadhom qed jaħdmu il-miżib, kollu tisma' l-inġenja tagħhom, però meta tibda diħel fil-font tas-siġar, tibda titbiet xi jgħidulu il-werżieq il-ħin kollu għaddej. Ruxmata ta' werżieq għaddejjin, nieħu pjaċir u kien hemm safar kbar daqshekk. Ma nafx hux l-istaġun tal-kaċċa jiena bħalissa. Minna li jibda minn Settembru l-istaġun tal-kaċċa, jekk min jisir żball. U dawn il-asafar kienu qegħdin fuq is-siġra. Ek kien hemm gozz ta' safar u ħażdun infatti. Stornell naħseb. Ma li kbar, ma nafx daqsix, ma nafx ikun l-istornell. Stornell ikun fih daqshekk iswed b'sidru. U se jisu kwak. Isu se jgħida. Itiru jgħajjat. Ma nafx inhu, jien ma nifhimx. Stornell iżaffar. U kien hemm qatta naħseb kien hemm xi 10 hekk. U x'kien miexin indunaw bija u taru. Imma waħda titriggerja tipprovoka l-oħra.
U x'kien da u mar nexxilix noħorġu l-mobile għax biex tara anka tmur ġo foresta barra minn Malta eżempju biex tara xi ħaġa tittamel hekk. Aw Malta biex tara jinnaf xi kamelejonti għal mattar kelma tittamel hekk jekk tirnexxilek tara. U llum raj din il-meravilja, din il-qata ta' safar kbar jibqajt inħares lejha ċassat. U infatti waqaft ma' siġra hemmhekk fejn rajt dawn safar u qatt nimmedi daqsxejn għall-kwiet. Għamilt isu dawk l-10 minuti. Inħossi sbuħija tan-natura taħbat miegħi, bir-riħ, il-werżi għaddej. Hekk qatt niġi konxu ta' l-awareness tiegħi hemmhekk. Tad-dinja materjali ta' dak il-ħin. Dik hija meditazzjoni meta inti tkun konxu ta' fejn qiegħed. Din ukoll għaddej daqsxejn ta' spjegazzjoni fil-qasir fl-aħħar podcast ma' Sajan. Għatlu ħafna nies. Qasbis jafu kif jgħixu. Ta' tajdilhom meditazzjoni, n-nies jaħsbu kelli inti poġġejt in the lotus position u jinġili pereżempju tkun eweru tal-ħajja. U ngħidilhom għax jiena nimmedita ħalli ma ngħidx kuljum, illum ma kellix ċans. Ma kważi kuljum nimmedita ġifieri, nġieli npoġġi bil-qeda fuq is-siġġu tal-kompjuter tiegħi id-dar quddiem il-kompjuter ġifieri kummit ġeneralment u nagħmel dik in-nofsija. Nala, għajnejja, għadajja marbutin, jow għadajja fuq l-arm. Jinġili per eżempju, nsakkar il-bib, għax l-mara jkunu jafu l-mara u t-tifla, ma jabdu xo jitħlu. Jinġili l-mara per eżempju tiġi tħabbat l-bib ta' kamra tijaj. U tiftaħ per eżempju tajli, sorry, mandunajċ, u taħla. Ġili għasin dunajt, ġili tajli, sorry, u najdila ta' xiex. Tajli għax ġej, najda għasin dunajt, għax inkun f'dikid zone. Ġili nkun, mux dejjem, tamma ġili nkun f'dikid zone fej literalment maqtuħ. Tkun il-ħadċertu paċi, inti ġofik, illi ħanajdu għabil ma tiġi titnejjak minn kollox. Minn kollox. Veru? Għax inti isek tajt dawk il-wires li għet iżommuka u sfel, allura isek proġett tajt ruħek ġodik iż-boħija, ġodik iż-sempliċità, emmek isek. Najlek il-ħsibijiet ma jaddulek, xta? Ma l-importanti l-ħsib tħalli ħaddej. Miexek? Eżu trafik. Ekku. Fil-meditazzjoni jek tittamil tuħpas l-ura tal-li ħaddej. Għal-negattivita. Jien naħseb il-meditazzjoni tantija sabiħa li tejnek fil-ħajja ta' kull-jum. Li inti iżommok, grounded, iżommok. Importanti li tkun grounded u miexek? Iżommok grounded imma b'tali mod li inti tkun konxju tissa. Eżatt, prosit. Naw. Ekku. Dik. Għax kultant naħseb kif għatlek l-ewwel tal-autopilot. Inkunu għaddejjin, gas down, problemi tad-dar, problemi tax-xogħol, problemi l-karozza, problemi għall-dar. Li inti automatically inti l-affarijiet meta jibdew jiġu quddiemek, you react. Din natural instinct tiegħek li inti tkun aggressiv. Mbagħad wara tajt l-ostja x'għamilt. Ara xatlu l-Kevin aħjar ma tlux hekk pereżempju. Li kieku kont konxju tagħha, kif ħanajdilek il-kelma ngħid li ħalli ma ngħidlux hekk il-Kevin ma jmurx jieħu għalih. Mek jien għattilek fakit ħalla ma nerġa' nbidal ura. Fimt? Da ġifier bħal meta jġiel inti jiġrilek affarijiet f'ħajtek u inti innaf tkisser oġġett tajt ara jien kissirtu. Kiku indunajt kemm jiswa flus dak l-oġġett, jew kemm huwa l-qalb, jew kemm huwa l-qalb il-mara minflok bir-rabja. F'saħħna ajwa. F'saħħna kissirtu. Sekonda ta' passjoni tagħmel affarijiet li irreversabbli, ajwa veru. Fimt, għalhekk irridu nkunu aware tal-moment. Jiena persuna konsiderevoli ħafna u nħossa din qabel ma ngħid xi ħaġa nqisha miljun darba x'se ngħid. Issa tgħid li l-ewwel ma dex kifat illi tittajdilu blantek bum ġew iċċu mhux blant tittajdilu dak kif tiġik hekk ħalli bniedem iġibu awer. Ma to be cruel to be kind u kultant. Mela allura f'dan il-punt ħan nikkontradixxi li l-nifsi jiena. Sewwa jiena m'għandix il-bajt illi isma' għax nibża li sanweġġek jekk għal-mod tal-kelma. Jien naf qed pitter inti tħobb pitter. U jiena nifhem fil-pittura. U naf li qed tagħmel xi ħaġa ħażina, però jiena naf il-karatteristika tiegħek kif tista' toħodha jekk se ngħidlek xi ħaġa għax tista' toħodha ħażina wkoll. Sewwa, allura mhux għax ħatoħodha ħażina għax ngħid sja ma rridx infottilu. Fimt? Allura ħalli ħajjinduna waħdu hekk qed inkun kattiv jiena.
Pero il-konsiderevolezza li qed nipprova ngħid jiena illi qabel ma nagħmel xi ħaġa, l-ewwel inqisha, isma' dan x'tib ta' bniedem hu. Jekk sa ngħidielu. Jekk jien qed nitolbok l-opinjoni tiegħek u inti tajti jekk tlabtieli all right. Jien jekk ma titlobilix ma ngħidilekx. Le jekk jiena jġieli ngħidhom ta'. Jiena persuna ħabiba tiegħi, ħabib tiegħi, konna naħdmu fuq il-films flimkien u ġibni konxu ta' ħadi. Kien hemm persuna oħra kienet għadha żgħira dak iż-żmien, kien daħal jaħdem magħna, kellu dawk is-16-il sena, u ovvjament ma kienx tal-qata da tax-xogħol. La kien jaf jerfa, la kien jaf jagħmel. U darba minnhom da, sieħbi li oħra ma noqgħodx se noqgħod insemmi ismijiet, ħatfu da, ħatfu. U għallu tittamel ekku. Dan persona smartu intelligentissima sal-aħħar, da li ħataf lil dan il-ġuvni, sewa, u li ħarħarja, tant ħalja li qabbiżlu dmuħ ġi fuqi. Għalli kemmu ekku. Għamiklu jien, l-isma, eklu dak ma ħatfekx, għax kien rrit ikun kattif miegħek ta' eklu dak ħatfek biex jalmek, eklu ringrazzja l-Alla li ħatfek dak. Ma ħatfek xaħat jor, nejlu xek ħatfek xaħat jor, kien jibatek tieħdu skużi b'kemm għandek, nejlu dan ħatfek u għalmek u fetaħlek għajnejk. Dan ma offendix għallek għax qed tagħmel hekk, għamela hekk eżempju. Ma qegħdin nitkellmu fid-dinja tax-xogħol. Fid-dinja tax-xogħol ngħidilhom. Ma tista' tkun minn aspett ma ieħor. Ma inti kieku inti qed pitter, mela qed nara lilek qed pitter, u jiena nifhem fil-pittura kif qatt inti, u jiena jien jekk ma tiġix tajli x'taħseb kejt, l-għalet trid inkun nifhem. Għax jena mux ħanġi nikkritika xaħġa fotografija mela. Għalek qed ngħidlek fotografija. X'jena kelli każijiet f'ħajti fejn kien hemm nies li talbuni l-opinjoni tiegħi fuq fotografija għax jafu l-istatus tiegħi fil-fotografija. Għax kont ġenwin u għax kont onest biex jitgħallem u biex jimxi l-qudiem, jispiċċa ma jkellmekx. Jispiċċa jieħu għalih u ma jkellmekx. U jmur jgħid man nies għax dak għademel, u għax dak għek, u għax dak kattiv. Mxek? Alright, jekk trid il-proset, murajt innanna, mur reazzija għal-retrat. Ħalli tiġi toqtajlek, kemmu bravu n-napoti, issa waħlu fuq it-tojli tara dan. Għax l-ek biex ma toffendi. Ġejt tistaqsin l-opinjoni tiegħi. Le, eżatt. Sekk inti ġejt tistaqsin l-opinjoni tiegħi, ħanqot ngħidlek proset. Minn dak l-aspett iva mela naqbel jien kattiv. Però iva, taf li jistrajjena xorta nsibat ejla. B'ngħidlu. Le. Skont minn ikun, misa tkun it-tifla se tiġi tgħidli jekk tgħidli ngħidilha ewwejja u l-anti orrajt jew. Diment li jekk jien għandi ċertu awtorità fuqha l-oġġett. Qed talmu minn dak l-aspett. Tejpo jekk jiena pereżempju ma nafx asqallat kiterra u naf naqbad bejdi u ħammur nitgħallem il-kiterra u nsib mużiċist. Qed insemmi awtorità xi ħadd. U ngħidlu isma' x'jidillek u jiġi jgħidli ma tafx taqbad dal-kiterra, jien dak il-ħin ngħid laqali li Kevin, alla ta' Banġel fuq. Ovvja. Naqbad il-kiterra mun naqsama, mun naħraqna mla barbecue. Fimt? Ma jekk jiġi bniedem u jiġi għajli ma tafx id-dor, ma jinteressanix l-opinjoni tiegħek, ma tlabtekx l-opinjoni tiegħek, ma jekk ġie għalli awtorità. Mhux sinjal li qed jgħidli isma' biex nitgħallem. Jiena Kevin tallimt il-fotografija qalbi. Taf kemm il-darba qalu li muraqba tħobi ieħor, meta bdejt fil-bidu, muraqba tin-knitting, taf kemm qalu li xorti. Kieku kelli nħu għalija jien li waqaft. Però inti tkun persuna b'saħħtek. Tiflaħ għalihom. Minn ma jiflaħx għalihom. Toħod dak katalist biex inti titgħallem. Ekku. Jiena dejjem hekk ħatta. U jien ukoll taf kif jiena sensittiv ukoll. Jien eżempju, jiena naf immur id-dar issa u ma norqodx. Tgħidli għala, eżempju, nibda naħseb illi jew għad xi ħaġa li stajt jinnaf, li stajt inti tħares li minn aspett kemm milablab kemm jgħid fil-vojt. Taf kemm jaffettwawni daw istra. Aw min jaqla l-ekskożi l-ħara u jorqodx qisu alla tarbija. U jiena l-xoċata ġilli ma norqodx. Ejju, anke jien. Ħafna sensittiv jiena fuq da. Dak jirriflettu, eżatt, jirriflettu wkoll. Is-sensitività tal-bniedem tirrispekja inti il-livell tiegħek fejn wasalt ukoll.
Għax inti tkun aware, eżempju, inti mhix qed aware tiegħek innifsek, aware tal-oħrajn ukoll. Inti ma tix tkun aware tiegħek biss, inti aware ta' kollox tal-ambjent. Ta' kollox. Tan-nies l-oħra. Kif iħarsu lejk? Kieku kulħadd jieħu ħsieb il-biċċa tiegħu u ta' madwaru, kieku d-dinja ġenna. Eżatt. Ma dik il-problema. Kulħadd tu. Problema kulħadd. Għax inħarsu lejn infusna individwali. Fuck you Jack. Ekku. Diki. Għalhekk l-ewwel għatlek aħna maħniex individwali, aħna ħaġa waħda. Jiena minn dak l-aspett mingħajr ma nkun aware fuq din il-ħaġa ta' ħaġa waħda aħna sewwa mhux ħanoqgħod inkun aware li aħna ħaġa waħda ħin kollu, però konxu illi isma' jaf kif taħares lejha dak. Jew eżempju inti tipproġetta ruħek mhux biex tidher sabiħ. Inti tkun ġenwin. Meta tkun ġenwin in-nissa jista' jkun xi ħadd ieħor li ma jarafix din il-ġenwinità fik, jista' jarafha bħala xi ħaġa li inti bħala fals, bniedem fals. Jekk ma jkunx wasal fil-livell tiegħek, se jipprova jpenġik b'mod ieħor lilek, sewwa, però inti mhix tipprova tkun ġenwin, inti tkun ġenwin għax tkun minnek ġenwin, sewwa, però mill-aspett ieħor inti tasal f'dik iċ-ċertu livell ta' awareness illa lix inti awtomatikament tkun attent fuq kollox. Din hija xi ħaġa li tista' tkun issa li btijak li ġorru kuljum fuq Madonna ħjar ma noqgħod nagħti attenzjoni jew noqgħod attenta għal xejn, istra kemm itu nifsor minn meta jagħmlu hekk. Jien anke eżempju darba minnu kont qiegħed il-baħar. U qed nara tifla kont qiegħed ladira u kien hemm shower f'nofs ta' bajja, insomma, ma kellhomx fejn waħluha f'nofs ta' bajja, ma tmur taħsel saqajk u terġa' tinżel ġorramel imma insomma. U kien hemm dit tfajla ta' karnaġġon iswed. U dit tmur u minflok tmur eżempju jiġi xi ħadd jaħsel saqah, diħin kollu tilab ġol il-mawr, il-manieżel u ġiġi. Alright, tifla żgħira, taf li bdiet iddejjaqni. Il-ħsara ddejjaqni u mbagħad bdejt nara l-oħrajn. Ħallejja tagħmel qed ħarsu int l-ilma ta' tgħix jien attent fuq kollox, aware ta' kollox. Mhux tgħid li kemm int kurjuż x'qed jagħmel ħadd toqgħod terfa' mhix minn dak l-aspett. Mhux dik il-kwestjoni. Istrina dawn l-affarijiet noqgħod ninnota ħafna affarijiet ngħid kieku jiena dik il-ħaġa nagħmelha mod ieħor. Ħadd tkun tajjeb. Għaw min hu armi mal-art mix-xorta. Darba spiċċajt fil-ġlieda l-għadira jien. Miżbla nagħmlu. Eżatt. Mortin waqfora ma' żewġ bottijiet tal-ajsti jimmor ġbartu eklu mor armijom fid-dasbin eklu. Mela, kienu żewġ ġoventur, missir għalli ħallejhom jarmijhom mal-ar għalli melaw tiegħek, għalli ma jiġix jingħatfu skużi t-tini f'sorbi. Daħħaqt il-gżejra hekk. Ninnota ħafna affarijiet. Waħda għaddejja waqfet fil-lights ta' Marshall Court, ħarġet idea u kif tasal mal-lights hemm qishom żewġ kanen hekk fuq il-bankina. U ħarġet energy drink bot void u poġġietu u d-bilanċjatu fuq il-kanna. U jien għadni wara fil-lights waraja. Ħriġ minn ġo karozza, battu, ħabbattela t-tieqa, ħarżet lejja hekk u għaddabtula. Daqshekk ma nibqax nara x'in daw l-affarijiet jien għalija egoizmu. Dak huwa kulħadd jirraġuna l-istess. Timla kullum kien bil-bottijiet tal-energy drink. Jekk inti ħatarmi sigarett mal-art, kulħadd ħajarmi sigarett mal-art. Munzalli ta' sigaretta. Dawn in-nies l-evoluzzjoni tagħhom għadha evoluzzjoni ta' tarbija, allura mhumiex aware. U l-awareness hija l-IM, infatti dik hija t-talima tal-IM, IM jiena, mela jiena min jiena. Jiena dan kollu. Anki jint. Kollox. Għax qed nipprova niftaħlek għajnejk. Jiena raħ kollox. Għax qed nipprova niftaħlek għajnejk. Għax jiena int. Għax qed irrid l-ambjent nadif. Għax l-ambjent jiena. Jiena dan kollu. Jiena ma dan kollu. Għax irrid pajjiżi nadif u sabiħ u pożittiv u sejf. Għax jiena dan il-pajjiż. Għax din id-dinja nieħossibha u nħobba. Għax jiena din id-dinja. L-univers kollox, tibqa' sejjer hekk. Jien mhux qed inħares lejja bħala Kevin individwu bħala kollox. Jekk jiena ħanaqlibha b'mod politiku, jekk jiena se nivvota li partit għax se nigwadanja jiena biss. Mela dan il-pajjiż ħajibqa' nieżel ġol-ħara. Jekk jiena se nivvota lill-partit għax naf li jekk nivvota l dan il-partit se jigwadanja kulħadd u mhux jien biss, mela ħanamlu ħantiru hemm fuq aħna. Mux jien biss ħantir kulħadd se jtir.
jiena nħares lej b'mod kollettiv lej kulħadd. Għax aware ta' din il-ħaġa kollha. Jekk se ngawdi jien, se ngawdi biss. Jekk se jgawdi l-pajjiż, se ngawdi mal-pajjiż. Wieħed biss, gawdi waħdu. Jekk ħajgawdi l-pajjiż kollu jiena mhux parti mill-mena, ħangawdi mal-pajjiż għax aħna kollha wan. Aħna ħaġa waħda. Ġifieri importanti li nkunu aware li l-IM dan kollu. Dak kollox. Mux I am, jiena being hawn, parti minn din il-kamra, parti minn din is-soċjetà, parti minn din id-dinja. Importanti li n-nies jifmuha din il-ħaġa. Proset. X'taħseb nagħlqu hawnhekk? Mela, naħseb jiena f'Mirkox ġuħ għandhom iskin. Għadna biżejjed. Mela, Kevin, thank you ħafna. Nirringrazzjakom tal-li rġajtu stedintuni. Dejjem pjaċir ngħid kelma miegħek asqat ma nieqfu. Thank you il-Sajan, kellu jitlaq għax-xogħol. Niltaqgħu darba oħra ġbin. Grazzi lilkom l-aħwa. Passoltu. Grazzi l-minet jarana. Thank you, minet jarana.